Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. X'għandna l-aħwa, mela. Arra, ġejna żawana. Il-Halloween. Da ħanajdlek, waħda ili ħanalaq sena l-ewwel darba li ġejt. Astja. Għax fil-birthday. Astja. End of October, u hekk jinotu nsuqlaw. U veru kont xtaqt nagħmilha di llum, xtaqt ħafna. Waħda xil-Halloween il-milit tiegħi, bażikament, tiffiss inħobbu immens. U rrid niltaqa' ma' dal-Brickonian, għax jiena bdejt norganizza xi parties m'għandniex nagħmel ta'. Xi 2009 ukoll naħseb li kont minn tal-bidu jien. Il-ħabs l-antik. Il-ħabs l-antik, eżatt. Naħseb ġejt anke ġejti. U mbagħad indunajt li dak kien ilu jagħmilhom snin qabli u mort ġiex parties tiegħu jien ukoll. Jiġifieri jekk hawn pionier ta' Halloween Malta dar raġel, ġifieri. U jien qed ngħidlek ġifieri jien mhux daqshekk ilu 2009-2010 ukoll lajt fuq wiċċ jaqqas nafx ma' jien darba sabbukjajt post. Ibbukjajt posta bin-nies ġejnu hekk u ċemplu li dakinhar il-pulizija qalu li kkanċellat. Ġifieri naqra issa dan l-aħħar darba nitkellmu fuq Facebook. Da laħaq meta żmien meta kienet ħafna aktar jibsa, ġifieri. Ġifieri għandi kurżità nisma' naqra rene minn xi ġanna. Ħriġt il-flus, int investejt il-flus tal-affarijiet. ċemplu li dakinhar il-pulizija fi 11 ta' filgħodu kien ħajkun il-ħadd jiddew l-Halloween. U qalu li isma' qalu li inti m'għandekx permess biex ta' issa da ġobar kien liċenzjat. Allura m'għandekx permess biex tagħmlu. Ħanejdlek storja jien imma mhux ta' Halloween imma Isma' dej qalu li għattilhom ma da bar, m'hemmx bżonn permess, ġo bar. Għalli jekk tagħmlu fid-disa niġu nagħlqulek. Istimela, u kelli dak kien immaġina l-panik kienu ġejjin xi 150 ruħ, trid tiċċemplulhom kollha tgħidulhom mhux ħajsir dakinhar illalla. Isu fi żmien kienu l-affarijiet, dak nitkellmu Din ħansemmilek gig. Din fix-xenamet din l-istorja magħrufa daqsxejn mhux ħażin. Dik kienet ġejja band isimha Rotting Christ hawn Malta l-ewwel darba. Issa ġaġġ 3 darbiet oħra. U kellha ssir ġo venue mhux għal kemm għalu kien fil-pixxina dal-venue partikolari. U lejliet. Fejn qabel kemm dak ir-rock paw għamlu żmien? Eżatt, hemmhekk kien ħajsir hemmhekk. Lejliet li kellu jsir dal-kunċert, iċċempel l-owner ta' dal-post lill-promoter li kien ħajorganizza, għallu hu paċenzja, għallu l-gig ma tistax issir. Għax ovvjament saru jafu li ġejja dil-band isimha Rotting Christ, minħabba l-isem tagħha. Immaġna għandek band ġejja mill-Greċja, ġejja minn barra u Malta band għandha ċertu isem fil-metal. Kellu jsir venue ta' malajr un WhatsApp, kemm veru l-owner tal-venue fejn kellu jsir għallu tinkweta xejn, għallu ħanaqla s-sistema kollha tas-sound ħanġibielek fejn ħatorganizza l-event biex int kemm jisegħu ma tidħolx fiktar spejjeż, għallu għax naf fl-imsejjes kondiħli. Xiri kien żmien li kienet tibsa fil-fatt meta ġeġġet it-tieni darba kienu għamlu change naqra fil-fontu fl-isem biex ikun jista' jsiru konċertaw Malta mbagħad meta qatat il-liġi ta' ċensura ġew ġew. Però għax kienu jiġu ta' 15 ilu għaw ta' Imperial Nazareno. Konna Nazareno. Ejja nibdew minn ximkien basic. Inti għandek ħafna segwaċi li m'għandhomx li ta' tagħna, jien għandha 50 sena. Allura, meta aħna nispali u nimmaġna nkirene, tarana ninħarqu biċ-ċensura, jew tarana ninħarqu għal-reliġjoni, jew tarana ninħarqu għall-affarijiet iċċuċati li għajdu fuq Halloween, jew għal da setet. Aħna għaddejna minn ħafna ta' ġviri, jien niftakar 14 sena, bdejt nisma l-Wasp u la Maiden kien ħabib tiegħi Alex Combo, u kien semma li tape recorded, tiftakarom dawk il-recordings cheap tal-ġiġlieri. U kont iffissajt, u is-sabiħa li dak iż-żmien dik l-età
il-mod kif tisma' l-mużika l-ewwel darba li tisma'ha dak iż-żmien ma ġiba qatt jista' mhux jiġu l-aħjar bands jimpruvi hawnhekk, imma dak il-magic fl-ewwel sena li tibda tisma' mużika ġdida, dik titlifa għalija jien, dik l-opinjoni tiegħek. Fer, jien bdejt بالنسبة għal Gary Newman, Depeche Mode, Jean-Michel Jarre, xina meta fit-tfulija aktar kont fuq synth elettronika u hekk. Fil-fatt jien kont anke mill-ewwel li bdejna jisnu l-events techno Malta u hekk, però niftakar meta kont fil-Form 1 kont iddubbajt kaset Black Sabbath. L-estja. Il-bibja. Tista' il-bibja. U meta smajt dal-kaset, no way back, no turning back. Imma dak iż-żmien tisma' l-Black Sabbath u l-Iron Maiden. Jien niftakar jiġu. Isma' di ta' ġo skola tal-Istat, mhux skola tal-Knisja. Tal-Istat hija. Jiġuk il-fucking karismatiċi me. Wieħed qisu ħajta deni. Big gidbas faċċata li da ex-kriminal u kien il-ħabs. U waħel il-ħabs għax kien jisma' l-heavy metal minn nitnejjek ta' ġibda ġiem ngħidlek qisu ħajta deni kien ġibda. L-uniku ħabs kien ġo moħħu. U jgħidlek isma' intkom qed tisimgħu letteralment li ħin ix-xitan ta'. U jien niftakar dak iż-żmien, jien kont reliġjuż dak iż-żmien, niftakar għamilt xi xarej ma nisma' xejn b'sagrifiċċju kbir bdejna jien ma rix aqalna ġi possedut men. Ta' sekk kienet. Ma tistax timmaġina ta' ġifieri. Jien niftakar meta kienu ġew il-ġurnal lajsum jien kont tal-Ħamrun tal-Ħanda. Iżżewġ ġangel lajsum sa Malta dak iż-żmien kienu jisbuna. Jien kelli ċurketta Dikalt hija band post-punk, got rock u hekk. Image għandhom dar kax lirika laqqas id-dar. Huma got rock, post-punk u hekk, imma jiġri kellhom image id-disinji tagħhom, l-artworks tagħhom. U malli dal ċurket kbirek ta' Dikalt, ġibu la waħad u li ġifieri, sieħbi kellu il-Four Faces tal-Iron Maiden. Sorry ta' Guns N' Roses ftakar kellu Four Skulls, ħadu ulu għax biskaletri għax u jekk tismaw il-kassettes bil-maqlub jiena mort id-dar. X'l-ewwel ħaġa li provajt nagħmel, provajt nisma' l-kaset bil-maqlub, asħaq kemm il-kaset ħxejt minħabba fejn. Għax nipprova nisma' bil-maqlub biex tisma'. Kollha. Il-vuċi waqt ma smajt xejn, jiġifieri. Għax il-pressjoni li kien hemm. Anke l-Knisja waqt il-priedka tal-ħaj. Tisma'x il-kaset bil-maqlub. Niftakar kienu jagħmlu, kien hemm xi wieħed qassis, kienet ejjilaba tal-guru l-Messija taż-żgħażagħ dak iż-żmien. Kien jisu il-kannol kont ngħidu, għax kien. U dak kien organizza il-festa żgħażagħ hostja, u morti jien il-festa żgħażagħ. Xeba, niftakar krem ċarsa liba DJ, xeba kumbajja, u jina tmurem ta' 14-15 sena men biex tara mara. Għax aħna fi żmien fej anke fl-iskola ma jkunniex mixed, ġifieri aħna biex tkellem tfajla jisek illa ma tkellem tfajl. U morti hemm biex nara xem nisa kollha. U kien hemm Standman. Niftakar album kbir, Wasp, il-long play hekk, vleġġa fuqu This will take you to hell, ostja. Mela, men, bis-seri ta' ta' ġivda l-festa zaza kienu jattendu mijiet ta' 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 Viktor kont nkun kurjuż biex nismaħħom? Le, ma nkun ġan nismaħħom dak iż-żmien. Ma eżempju jimma konx. Umba ironikament u di jasra kemm huma ignoranti, ma jirrealizzawx li aktar ma ħaġa tipprova teqrida, mbagħad ġejt hardcore jien. Anzi, jekk band ikollha konnotazzjonijiet sataniċi aktar qed nismaħħa. Għax hekk jiġrilek imbagħad. Mbagħad tiġi issa aħna timmorru lura ħafna. Illum il-ġurnata l-istess pressure issa fuq il-festa tagħna Halloween. L-istess pressure issa jibdew dal-waqt issa joħroġ xi wieħed xi jkun jisu zombi ma jaħseb li da ħajgħix għal dejjem u jibdew għax il-Halloween u sataniċi u tfal u ħajidħol ix-xitan fil-ħelu illa men. Ma daw huma affarijiet li werru xebanis. Min fancy u llum għandna almost fancy jiena. Le mhux ma nxebiż mhux dak tal-biża Halloween, però li qod jgħid ikeċċi xi miċ-xitan kull funzjoni li għamel dik mhux tal-biża. Jien niftakar jiena bdejt jien bdejt ħalhom fit-2004, jiġri ma kienx hemm social media u hekk. Iġi dak iż-żmien il-promotion tagħna kienet mur issib ħajtu timleħ bil-posters. Kollha u faqqalhom il-posters dej il-sixth form. Dak iż-żmien dej l-iskola ta' snajja tal-Mosta, titlaħ dej l-ITS insomma, il-postijiet fejn ikun hemm ċitnej Paċevil. U niftakar xi 2006 kienet. Jalla għomlok naħseb kienu. U le, u jippruvaw l-persepru jitrejsjaw minna tuħħalhom fl-aħħar isibu Malta żejra. U niftakar kif fit-2006 kienet ħarġet dik il-famuża karta orange li bdiet titqassam fil-letterboxes. Bħal Balzan u l-Mosta kombinazzjoni għax ovvjament hemm il-Mosta. U għax Halloween u għax waqt il-ewwel parties isiru il-quddies għas-sewda jsiru s-sagrifiċċji, jiena bdejt nimmaġina natti ma jiena
ma għamilt lebda sagrifiċu lebda qoddisa, u daw ġon of spaċ fil tista tagħmel daw l-affarijiet kamon. Imma l-problema hija min kien jiġi kien jaf li mhux veru, anzi pinch of salt. L-arma tabdew attakki oħrajn issa mbagħad nitkellmu fuqhom għax Jeremy għadda wkoll. L-ar li ssib minn kien jemminhom. U issa il-brainwashing il-lum naqas, jiġifieri l-lum veru għadik issib dak l-idiota li joħroġ fuq il-Facebook, issa ġej ix-xitan, u issa ġejjek. Issa meta nitkellmu fuq l-oriġini ta' Halloween, jiġifieri fuq Samhain, ħan indunaw li x-xita m'għadux jaqsam xejn fiha, però dik iktar quddiem fil-programm. Pero l-affarijiet li konna nismaw konna naraw dak iż-żmien, anke jien taf x'kelli xogħol. Kienu jarawni bit-t-shirt ta' Iron Maiden il-Flight 666. Tarhom iroddu s-salib, kienu letteralment iroddu s-salib in-nies, jiġifieri. Ara, fit-2000 naħseb naf l-ewwel qas-it-tieni parti li għamilt. Kelli ħabiba tiegħi, ħabiba sew kienet dak iż-żmien. U kont ili ma nara snin. Dik kellha ħanut tax-xahar u kont għaddej minn hemm u għad ħanaddi inkellima. U għaw ċer kif int, għani konninna maraw xuċiċi sentej. Kif int, taf kif friends grow apart. U għat li ħana mill-lek kafe, għattila ma nħobbux, għat li... U bdejna t-kelmu għattila, isma, għattila ejja ħana mill party ta' Halloween. U bħat ħaresek, għat li ma tarax. Issa din għafa veru blind ma cool, tħobb il-rock, la tixrob. Uħsib t-tnejja kien, għat li ma tara, għat li leta, għat li isma ħajkolli nkomplin. Għina tara di, ostja madonna. Bor id-dari għaddu xie jumejn u għat ħanibat la messaċ. Għax forsi ħadet għalija fuq xaħġajn, unsejpli madux jeżisti, blokkjatni men. Wara żmien ninduna, kienet għat mor River of Love. Inkredibliment, bis-serjetà ġvidi. Imblokka għax għattila isma ejja. U bl-arus, ta' kienet arus, ta' ġibu l-arus, għat li ma tarax, un blokkjatni ostja. Biex tara, inti sewet tajt li naqset ħafna l-influenza, pero għatawni, ġifieri li. Jekk tiftakar dabar fuq l-axar program li kontaw, u anki intjetta dal-axar Jeremy naf, jiena palissa iktar li tinkwetan il-Knisja minna n-nifisa, iktar tinkwetaw nis-setet tal-madwar li ħiraġ mill-Kristjaneżmu, there are still Christians. Ma daw is-setet semmu River of Love waħda minnhom, però oħrajn ġifieri li huma estremi daqs River of Love jew iktar. Għamilna programm fuq hekk biss jiena. Jiġifieri għalhekk għax rajt il-programm u niftakarkom issemmuha. Jiġifieri dawn il-brainwashing li qed isir huwa perikolus. U l-problema li hemm huma jimlew vojt. Mela, il-Knisja Kattolika realizzat li tilfet il-kontroll fuq in-nies. Ja fil-mija. Ma ċanda dak il-kontroll u naħseb intilef indunaw li jintilef wara referendum tad-divorzju. Naħseb hemmhekk ħadu daqqa hemmhekk in-nies u rew li smaqna mhux ħanibqgħu skjavi. U jekk tmur lura tinduna x'qed ngħid meta ngħid konna skjavi. Però naħseb li peress li l-Knisja tipprova they're trying to tone it down. Mux kolla ta' xem qassisin u fanatiċi aktar minn manxie. Imma l-Knisja pala istituzzjoni, they are trying to tone it down. Pero dak qed joħloq vojt fin-nies li jridu jkunu fanatiċi. Għax inti għandek nies li they want to be fanatic. Naf il-festa għandna ġora ħaljen festa ta' San Giuseppe u festa ta' Santa Maria. Jiena fil-prasepju jew jekk mal-Madonna ma nagħmilx il-pastor ta' San Giuseppe. Daw bis-serit, le daw veru. Hawn nies li they need something to be fanatical about. Hawn minn il-futbol, il-hooligans, u hawn dal-Kattoliċi li l-lum il-ġurnata l-Knisja Kattolika ma diex timla l-aspirazzjonijiet tagħhom. Allura timorru intergroups. L-NFL tal-festa, ma? Jena ħobbom il-festija. Emma ta' t-neħi il-pastor ta' San Giuseppe. Jena ma narmawx il-president. Jena ħobb il-nar, inserta jibdida minn nar. Emma li għet najdleku li għaw nies u għet jintefaw f'daw il-setet li they want to be fanatics. Issa li minn dawk li dawk huma li huma, inti għandek in-nies vulnerabli li they need somebody li jkun l-alla tagħhom. Literalment ikunu għaddej minn problemi ta' addiction, semmejt int bdejt bil-sponsoring u semmejt il-harm reduction. Għaw nies li għax għandhom problemi ta' addiction jintefaw f'daw is-setet u literalment sunnara ta' sajt f'sormhom idaħlulhom hekk, teġibri daw jaqbduhom hekk kisek daqs li batħuta. U bat għandek nies vulnerabbli li għaddej minn social problems, forsi separazzjoni, forsi. U daw kollet jinabdu hemmhekk, u daw għadhom jemmnu jiġifieri li Halloween
Aħna jiena u Rene, aħna skjavi ta' Satana. Din laqqas nemmen li jeżisti. Ne, għasta ma għandix taqsam xejn Halloween ma Satana. X'parti mir-reliġjon tiegħek pereżempju. Jiġifieri imma eżattament l-oriġini. Kif diet xina li naf jiena minn dejjem kien hemm dat tip ta' dan u tal-mewt u mbagħad il-qawmien u kif naqbad. Halloween as-saċ il-qawmien ma tantx idħol fiha. Għax inti hemm il-mewt u mbagħad terġa' tibda l-spring. Inti l-afterlife ovvjament la żgur għandek il-vejl ta' bejn il-ħajja tal-dinja tal-ħajn u dinja tal-mejtin li f'dak iż-żmien tas-sena li fil-tirqaq ħafna eżatt. Kull eqreb u fil-verità mhix ġurnata waħda huma 5 days. Ġifieri fil-verità il-sabat ta' Samhain għax aħna bħala pagans aħna sejħulu sabat. Huwa 5 days. Per eżempju anke aħna Yuletide li huwa il-mili tal-insara huwa 10 day huwa 10 ijiem. Fil-fatt għaliex ġerment anke jekk tinnota kif jiġi ċelebrat il-miliet huwa jsu jibda mit-20 December meta tibda x-xitwa, aħna nċelebraw Yuletide fit-21st. Sa 31st of December sa New Year's Eve. Fil-fatt huma l-ġranet huma it-10 days of Yuletide aħna ngħidulhom. Issa, fil-verità kif bdiet il-konnessjoni mal-mewt f'dal perjodu tas-sena. F'Malta daqsxejn differenti, u issa nitkellmu fuq wkoll, però fl-Ewropa, ċentral speċjalment il-pajjiżi Keltiċi u dawk Ġermaniċi biex niftehmu, jiġri daq qabel mal-Ewropa kienet taf x'inhu x-xitan, kienet taf x'inhu Satana, laqqas idea li l-lut qegħdin. Pre-Roman times, Le, jiġri meta l-lut kienu fl-Antik Testament, jiġri dan li qas idea ta' x'inhu x-xitan u mhux xitan, jiġri għax din eluf ta' snin ilha jiġifieri ilha eluf ta' snin. L-Ewropa kienet tiċċelebra l-aħħar ġurnata tal-harvest. Id-dinja ittik l-aħħar harvest tagħha, l-aħħar prodott tagħha li huwa turnip, il-pumpkin daħlet wara fil-Halloween, issa nitkellmu kif daħlet fil-Halloween il-pumpkin. Li hija l-ġidra biex niftehmu u xi ħaxix ieħor. Qabel l-Ewropa tidħol għax-xitwa, aħna rridu niftakru kemm fix-xitwa l-Ewropa huwa kontinent kiefer. Issa l-xetlek jiena Malta daqsxejn differenti. Meta harvest kienet a matter of life or death. Eżatt, għax il-bdiedem kien agrikoltura dak iż-żmien. Ġifieri da jekk tiġi xitwa ħażina jew harvest ħażina, tmut komunità mhux persuna. Eżatt. Għax kienet tiddependi mill-agrikoltura tal-komunità. Bekk il-harvest hija konnessa ħafna meta tara ħafna Halloween tara ħafna decorations harvest. Għax ġejja minn hemmhekk fil-verità. U għaw komunitajiet li nqerdu fuq harvest jiena regolari fl-istorja sa 200 sena ilu. Mhux veri, kien hemm komunitajiet sħaħ nqerdu għax ma kellhomx ikel. Fl-Ewropa. Fl-Ewropa għax inti meta kien jiġilek dulluvju pereżempju qabel iż-żmien u jerriqlek kull mem. Biex titlif kollox. Naħseb l-aktar waħda riċenti il-potato famine tal-Irlanda. Dik. Il-blight, il-potato blight, marditilhom il-patata. L-Ingliżi il-patata li kienet tajba ħadu għalihom u daw mitu bekk hemm ġol Amerika dawk l-Irlandiżi kollha. U bekk il-Halloween imxiet mill-Irlanda l-Amerika. U minn hemm ġiet il-pumpkin. Il-pumpkin diet meta l-Irlandiżi ħadu tradizzjoni ta' Samhain u Halloween lejn l-Amerika qabel x'kienu jagħmlu jent jekk ma nafx għandkom xbokom kif inhu l-forma tal-ġidra, għandek jisu zokk, mbagħad għandek jisu xi ħaġa tonda. Nara bil-flok bil-miss fancy inti pritka. Le, mhux għaldik qed Għal-ġidra li tixtemmna tal-ħaġix biex tiftehmu. Għandek jisu zokk, mbagħad għandek jisu wiċċ makabru u għandek jisu daqra daqna u sejħela li trid tinżda l-isfel. Kienu jagħmluha ovvjament tlajnejn u xejn ma ġew fiha u tiġi jisu wiċċ ta' xi spirtu jew hekk. Meta l-Irlandiżi qasmu lejn u l-Skoċċiżi, l-Skoċċiżi nħobbu nisewhom daqsxejn xi kultant imma huma wkoll. Qasmu lejn l-Amerika. Aktar romantiċi bħala f'moħħna. Qasmu lejn l-Amerika u bdew jiċċelebrawha. It-ternib il-ġidra kienet għadha ma daħlitx fl-Amerika, però kellhom il-pumpkin. U ndaw li biex tikkarvi għall-pumpkin ħafna ħjar mill-ġidra għandek iktar spazju. U minn hemm bdiet it-tradizzjoni tal-pumpkin, jiġifieri il-pumpkin veru hija Amerikanata biex niftehmu għax il-propja lantern kienet issir bit-ternib bil-ġidra. Għastja għamlu daw il-film sekk u jidaħlu daw il-pumpkins li jihdu l-ħajja. Semma l-influenzi pagani fuq il-katoliċizmu, il-tradizzjonijiet kattoliċi aktar minn xej. Ma jiena in my lifetime ġuri sa 30 sena ilu jien niftakar ir-rabja enormi tal-Knisja Kattolika Maltija għal min fil-miliet jarma l-Christmas tree. Mara. Niftakara għax kienu jgħidulna dik xaġa pagana, dika għax il-pagani jaduraw is-siġar, allura intkom qed tagħmlu. Illum tmur ġo knisja fil-militu jkun hemm Christmas tree. Imma
ħafna nies u xi kultant kemm li qed nikber li għalaqt ċertu età, xi kultant ma nirrikonoxxix il-generation gap bejni u bejn nies iż-żgħar. U ma nirrealizzax dawn l-affarijiet laqqas għandhom idea tagħhom. Le, meta jiena kemm minħabba l-venue, kemm minħabba l-events, għadni nagħmel ma' nies li huma ħafna żgħar minni Għalihom għaljeni daw l-affarijiet. Għalijena d-bieċa xina dejjem niftakar. Imma jiena nafu li żgħir ħadhom titkessa. Fi żmien għal-Christmas tree kienet tramati ġajġri, kienet fid-djar kollha kont tara Christmas trees u bħassoltu minn għandu l-iktar dawl. Mhux Christmas tree, bambini u prasepju. Imma l-ewwel importanti tarma l-bambini u prasepju. Fil-qoddisa ta' jgħidlek il-qassis. Mela. Ħallukom il-Christmas tree, dawlaw affarijiet. Għaxi, Jula tgħid li hija l-oriġini tal-miliet biex niftehmu. Ija, l-festa li tiċċelebra d-dawla, allura Diġġol Ġermani, Christmas trip Diġġol Ġermani, propju b'siġra kienu jagħmlu l-axxamat. U minn hemm baqgħet dejjem ovvjament huma żdiedu d-decorations u żdiet id-dawl ovvjament ħadet form iktar festiva. Però veru għandu oriġini pagani imma kif qal jien millum jekk tidħol ġol knejjes. Issib waħda. Jien ma nistax nifhem però. Għax nifhem xi ħadd li ma jħobbx Halloween, so what? Jien ma ħobbux il-miliet. Kemm jiena mill-żmien postman. Ment għandek raġun. U mrajtu kont il-miliet. U nammetti wkoll jien il-miliet meta kont tifel kont inħobbu ġo moħħi it was magical, ġifri kont inħoss il-maġija tal-miliet. U mbagħad meta tlift l-ommi ta' 17 sena tinkiser dik il-ħolma u l-miliet u mbagħad spiċċa żmien ta' diqa illum le. Għalkemm fil-miliet naħseb kemm kont ferħan meta kont tifel fil-familja. Illum il-ġurnata u ħafna nies forsi ma jifhmux jiena nħoss il-magic fl-arja fil-Halloween nħossa. Issa jien xettiku ma nemminx u naf ġieli tkellimna moħħi. Imma dakinhar meta noħroġ bil-lejl inħossa fl-arja xi ħaġa speċjali kif meta kont tifel kont inħoss il-maġija fil-lejl tal-miliet. And what is wrong with that? Jiena ma nistax nifhmek imma għax kull esperjenzajt inti. Xorta għajċettiku. Jien nemmen li l-moħ għandu għax kien jekk inti temmen li hemm il-maġija fil-miliet tħossa. Li huwa tajjeb taġi. Ħafna drabi jien taf kif jien naf il-raġuni li xi ħadd jiċċelebra xi ħaġa u tieħ pjaċir ma nistax nara ħażina sakemm dik il-ħaġa mhux qed tagħmel sar ħadd ieħor. Però naħseb hawnhekk ħaġa tħol daqs il-generation gap ukoll kemm inbidlet id-dinja u kemm inbidlet anke Malta magħha. Dawn l-aħħar snin jien niftakar meta kont żgħir. Il-miliet kienet xi ħaġa tal-familja fil-veru tal-kelma xi konna f'nofsinhar nagħmlu l-ikla. U mbagħad flaxija jew morru s-sinema dak iż-żmien konna naraw Mary Poppins, kienet tradizzjoni li mor sinema naraw Mary Poppins, is-sinema ta' taslima. Jien il-milieti ta' tfal ma qtajthomx Malta, allura m'għandix idea. U mbagħad bil-karozza konna ngħaddu minn taslima għal San Ġiljan, in-naxxar għax dak iż-żmien in-naxxar kienu jagħmlu ħafna dwar u mbagħad nerġgħu niżlu lejn il-Mosta bil-Kwiel. Xi kienet tisa xi ħaġa ġurnata tal-familja. U hemmhekk m'għandix ma qas tidħol spiritwalità fiha fil-verità naħseb l-enerġija tal-bonding bejn il-familja. Illum il-ġurnata sar kollox kummerċjali. Wis, mhux għax dak iż-żmien ma kienx tiġà tifhunix ħażin, għax dak iż-żmien konna nistennew li niftħu r-rigal fihom il-miliet. Mhux hekk. Però dak iż-żmien għalmenu nista' nitkellem għalija. Aħna konna naqlaw rigal jew niknaddu mill-eżamiet fl-aħħar tas-sena, jew jekk jiġi l-praċċettu l-griżma fil-birthday jew fil-miliet. Rigal il-miliet kien anka għalina tfal kienet ċaġa looking forward. It was magical. Illum din spiċċat. U Halloween nifhmu ovvjament jiena bħala pejgin nifhem iktar għax nifhem l-enerġija ta' dawk il-5 tiem x'inhu għalija bħala spiritwalità, però illum fil-verità l-ewwel nies ħafna nies qed imorru lura għar-roots tagħhom. Jiġifieri qed jagħmlu riċerka. Imma x'kien hemm qabel ma konna qed niġu mitmawni dad kideb kollu li f'dan l-aħħar sekli konna kienu qed jitmawna x'inhu jiġri. U meta jindunaw x'inhu jiġri, ħafna nies, speċjalment iż-żgħażagħ qed imorru ħafna lura li dawk li aħna nsejħulhom the old religions jew lej ateiżmu literalment ikunu qataw qalbhom. Di perżu dal-ħart naraw anke fil-politika ħafna nies qed jiġġeġġlu ma jmurx jivvotaw. Għaliex għax qisu dak kollu li kienu qed jiġu mitmawnin fl-aħħar sekli. Qed idejhom ħafna l-status quo. Allura jew qed imorru għal the old religions which are more a spiritual kind of religion m'għandikx knejjes, m'għandikx tempji, tista' tipprattika waħdek. Jew inkella they go for atheism, pereżempju dal-aħħar fil-Greċja qed jerġgħu jiftħu t-tempji
għall-Olympian Gods. Ejwa, rajċa. Fl-axħar fil-Skandinavja, kem Sweden, kem Norway u dirjanka Denmark, neħħew mill-Kostituzzjoni il-regola li int ma tistax tadura Norse Gods, għax huma meta l-Christians ħadu over il-pajjiżi Skandinavi u tefaw il-Pagan Vikings il-barra. Ostja. Dik kienet daħt fil-Kostituzzjoni li ma tistax tadura the old gods. U kienet baqgħet sa ftit snin ilu, Però nifhimha. U fil-fatt qed jerġgħu jiftħu t-tempji issa lil-Norse Gods u iċ-ċelebrazzjoni li qed isiru. East Europe minn meta infirdu l-pajjiżi Litwanja u Estonja speċjalment il-Pagan Fest li qed isiru kemm qed tkun hemm nies li qed jerġgħu lura t-tradizzjonijiet tagħhom. Għaliex għax qed ifittxu dik l-ispiritwalità li m'għandix status quo kif qed int. Però jiena ma rridx ħaġa neċessarjament pożittiva, da mhux li bniedem ifittex l-ispiritwalità, għax tista' tkun spiritwali u ma tkunx reliġjuż. Tista' tkun spiritwali u ma temminx, imma jien li pereżempju jien naf li qed jerġgħu jiftħu t-tempji lil Żus nara redikola. Fis-sens issa jien kien tittikittama so be it. Imma naħseb il-bniedem għandu jaspira l-affarijiet aktar profondi minn jivvinta Alla bil-qeda fuq muntanja u jekk iddejqu jgaralek is-sajjetti. Ġifieri jiena hemmhekk forsi ma naqblux. Biz that being said to each his own, jiena lija il-kunċett ta' Żus hija redikola. X'inhu? Jiena Zeus ma ħobux. Antipatku fiha. Jiena Hades wara. Ta' sewi. Inti tfotti bil-rumin. Xkont Falissa żmienu. Unsert tal-frutta favorita tiegħek. Imma jiena pereżempju nara il-kunċett li temmen falla li qiegħed bil-qiegħda fuq muntanja u jekk iddejqu jgaralek in-nar u meta jkollu aptit jinżel u jħonejka man-nies tad-dinja x'dawk huma l-Alla. Forma differenti ostja. Fil-waqt li kważi aktar nifhem dak it-tip tal-Alla meta nħares li d-dinja kieku jeżisti Alla nara aktar kapriċċjuż bistrik ta' sadizmu kieku nemmen li jeżisti Alla. Ma narax aktar fanciful jew aktar redikolu minn min naf min jemmen li Alla ġi fid-dinja u mexa fuq l-ilma u qajjem il-mejtin. Inti hija kollox ibbażat fuq fidi. Ġifieri ma nistax nifhem xi Kattoliku jew xi Musulmani jitħaq bil-Grieg, jemnu f'Żus, jemnu li kien. Però mbagħad il-Musulmani jemnu li Muhammad telab xi żiemel itir. U l-Kristjani jemnu li Kristu miet qam wara 3 ijiem. Issa, qed noffendi lilhom jekk iridu jemnu hekk, le jemnu hekk, mhux problema. Kristu ġi teleportit. Imma l-istess nies li jiddejqu ma tgħidulek isma' inti m'għandek ebda dritt tirredikola reliġjon. Huma fl-istess ħin jirredikolaw ir-reliġjonijiet kollha l-oħra. Eżempju anke meta toqgħod tħares lejdi ta' Żus li jiġi fid-dinja u jmur man-nisa u hekk. Tista' aktar alien abduction. Ħajaqbadlek fuq ladies konna. Aktar alien abduction għalli. Li rrid ngħidlek u hawn nitlu għal Halloween, x'qed nipprova ngħid. Qed nipprova ngħid li it-twemmin jew dak li qed tagħmel lilek jew lil Hades jew lili mhux neċessarjament huwa xi ħaġa li għalik tidher redikola, għalija ma tidirx redikola u dik nifhimha. U fl-ebda mod jien m'għandu jkolli d-dritt li noqgħod nirredikola jew nitnejjek bik għax temmen f'Żejus. Fimt? Però fil-waqt li kulħadd jgħidha di reliġjużi kollha jgħiduha, huma m'għandhomx problema mbagħad iżebilħu lil ħaddieħor. Jekk jien nikteb xi ħaġa fuq il-Bibbja tara l-Kristjani inti jemmen li trid, imma lilna ħallina mhux sew tirredikola reliġjon. U mbagħad jiġi Halloween u tara l-istess nies, di xjaten u daw hekk u tibda tinduna kemm ġeneralment kull fejn tidħol reliġjon tagħna tajjeb u taħat ieħor ħażin. U di li bdiet dik il-mibeda li hemm lej Halloween lej ċertu li ġejja minn ċertu nies. Innuqqas ta' tolleranza li daw. Toqgħod innota li anke fix-xena tal-films ftit għandna films tal-biżaw Malta. Kemm issib films tal-biża' Malta? Jiena li nara li jippruvaw kunu serji narhom tal-biża', ġeneralment. Film sens ma tantx issi film. Il-ġar tal-films tal-biża' Malta do baby, ma jagħmlux ħafna. Naħseb li kien għamil ta' Mark Dino hemm dar il-qala. Mhux dak kien xemm iżjed. U li huwa film tajjeb ħafna. Però ħanajlek għax tlifna r-roots kif qed jgħid il-Hades, għax aħna għandna ħafna folklor ta' ħafna kreaturi tal-biża'.
Malta illa jekk tibda tidħol hemm il-gawgaw, il-bellija. Il-film ta' Sultana ta' Lawrence. Żgur, insejt ismu il-Mostri, żgur. Ġifieri dik hija xi ħaġa li ġejja minn żmien. Film tajjeb ieħor ħafna dak. Fejn aħna jien ġieli kont immur bil-kelba, ġieli nitella l-videos fid-dlam f'wiet it-ilajn, iżda m'għandniex noqgħod ma tantx immurħa. Imma nżomma. Fid-dlam ċappa, lena tiegħi nitlaq il-klib, dlam ċappa ma tara l-ħadd. U hemm tara l-ħarrub jgħaddi minn fuq it-trejqa dak id-dlam u hekk. U tibda tirrealizza fejn il-Maltin ta' 100 sena ilu kienu jemnu f'dal-mostri minn kelli Malta daqs pesisa. Dak iż-żmien meta kienet ħafna kampanja u hekk, ma kienx hemm bini. Kien hemm atmosfera pjuttost dark. Inti jekk tara Dragonara jisimha Dragonara dik l-erja. Għax jemnu li kien ibejjed dragun, taf kien jgħix dragun. Dik taħt id-Dragonara hemm ħafna erin. U dak bir-riħ hemmhekk meta jaqbad il-mewġ jagħmel ċertu ħoss. U kienu jemnu li hemm dragun jew serb kbir, ma fil-verità dragun. Li kien meta jkun il-maltemp jagħmel ħafna storbju. U minn hemm ġejja l-idea. Infatti hemm leġġenda li dragun attakka l-port il-kbir il-kavallieri. Tornado kien probabbli, imma veru erbu xeba xwieni. Tromba kbira. Imma l-leġġenda kienet li kien dragun. Issa daw l-affarijiet kollu huma leġġendi huma mitoloġija, issa x'differenza hemm bejn ir-reliġjon għal mitoloġija jiena li hija xejn. Jiena li hija kollha mitoloġija, imma min jemmen li reliġjon. Issa il-Halloween huwa għal ċertu nies huwa reliġjon, huwa parti mir-reliġjon tagħhom, bħal ħabib tiegħi, għal nies oħra pali huwa. Skuża biex darba f'sena nieħdu pjaċir b'xi ħaġa, jien ma nofx pjaċir bil-festi. Jien ma nifhimx il-gost li noqżer jien naf f'xifer ir-raħal tiegħi sejjer lil taraħal orfox kemm għandkom tajru għalina għandna l-aqwa Alla tagħna l-aqwa il-Madonna tagħna tagħkom aħba tagħna tajba. Smajthom dawn l-affarijiet il-festa. Smajthom dawn l-affarijiet. Jien smajt festa persuna tajja tek ta' itelhom fuq l-ispalli ma tkun tifek kont immur il-festin. Jgħid il-Madonna tagħna Madonna tagħkom aħba. U bdew s-siktub bdew disko tu nizluħ. Daw l-affarijiet ma joġburi. Issa għaw minnu dilettant tal-festi u nis eżemplari għobbu l-festa għobbu l-iskobtaħ. Ma jien ma noħux għoż daw l-affarijiet. Jien Halloween toġobni. Għaw xaħat għandu dritt li għajd li jisma. Immaġina jien noħroċ hemm barra u ngħid isma' l-festi għandhom jinqataw kollha u maħżina u min imur il-festa huwa qed jagħmel xogħol ix-xitan. Kif joħduha? Illa x'panikjala u kieku ħanajdlek. U da fatt. Jidher li fin-90s. Fin-90s il-Knisja ippruvat trażżan il-festi. Iva niftakar. Ejja. Ma kemm mar Father Guder niftakar. Mar fuq Xarabank u għajruh menda. U għajruh. Li spiċċa Broken Man jiġi dak kien favorit li l-ħaqis off. Farku ġveri għazzer aktar. Għax dan attakka l-festi. U laqas attakka l-festi, għal-isma l-festi jridu jiġu l-festi li kienu propja b'dedikazzjoni lej l-qaddis, jew lej reliġjon, affarijiet pal-marċi u hekk huma esterni m'għandhomx. U da ħajaqtanna l-festi. Dak kien dak iż-żmien. Nax niftakar l-istorja nafa daqsxejn so mbagħad wara nispjegalek għalfejn. Kien dak iż-żmien li f'waqt il-marċi ta' pereżempju tal-ewwel tridu bdew jinħolqu l-ewwel sorpriżi waqt il-marċi niftakar bdew l-ewwel imurewwaħ, l-ewwel umbrellel u l-umbrella tagħni kbar minn tagħkom u mbagħad ċertu festi. Kienu mietu numru ta' nies min-nar dak iż-żmien? La żgur bar il-kmamar tan-nar kienu ġew 5 snin. Għad-dilettanti tan-nar kienu veru koroħ u l-familji tagħhom ovvjament. Il-partitari minn qabbat l-armar tal-oħrajn. Xri kienu l-festi reġgħu bdew jaqgħu kif kienu lej il-mid-80s. U kien reġa' beda daqsxejn ġlied bejn il-festi u li prova jagħmel isma' dawn mhux festi nsara, jekk aħna nqogħdu niġġieldu għall-istess Madonna, intu għandek il-Gudja, għandek 3 Madonni differenti. 3 festi differenti. Jiġifieri ma tagħmilx sens kwa. Għalmin għalija ma tagħmilx sens għal-jom tagħmel għax huwa l-ħobi tagħhom sejħel għal trid. Imma li prova jikkalma l-affarijiet. Imma kien għal Jeremy dan. Kemm għajjat fil-qosor Peppi. Letteralment ġara wara. Sparixxa mix-xena. Kellu jisparixxa l-ħsara li għamlulu.
kienet kbira on the personal note. Jien ma niftakarix, imma missier darba non kien ma il-festaw ta' San Gaetano, għalli rajt l-anġli jtiru. Tal-86, su. Kienu 87, 88. Fiz mill-elezzjoni tal-87. Wara l-elezzjoni. La żgur, fl-87, l-elezzjoni f'Mejju. Dik jgħidu ma matux in-nies. Ma żgur. Ma dik hemmhekk kellek il-każini huma magħrufin li huma il-political. Politika u reliġjon, Emma li rridnajleku, il-festi hemm dark side għal-festi. Hemm affarijiet li m'għandhomx biex jiftaħru bihom. U hawnhekk ħalli nkun ċar jien m'iniex qed nattakka l-festi, jien jekk iridu jagħmlu festa fil-ġimgħa, I don't give a fuck. Insomma. Mbagħad l-enerġija kollha li jaħlu fuq festa li ma jridux jiċċelebraw huma għalfej. U l-iskużi li il-bullshit li jivvindaw għax mhix tradizzjonalment Maltija. Aħna niċċelebraw l-affarijiet tradizzjonalment Maltin. Però alla l-gabbana tal-hot dogs il-festa u l-candy floss. Dawk Maltin, dawk tradizzjonalment Maltin, ta' u għajja, u discos il-rave, discos, dawk tradizzjonalment Maltin. Imma il-Halloween, għax mux tradizzjonalment Maltija, ta' ma fiex bizzed bigilla l-Halloween. Pero mbagħad fil-istess argument li għajdunna mux tradizzjonalment Maltija, San Valentino, għatsmajt il-Knisja teret fu San Valentino. Għax hemm San. Pero fil-verità ħna għandna tradizzjoni ta' Halloween u Malta, anyway, li tiġi ċelebrata ġimgħatej wara, San Martin. Aħna trick-or-treat tagħna minn dejjem kellna niċċelebraw. It's based mal-harvest. Mal-harvest u mal-borza. Inti tfallet titjom it-treat. Xi l-verità it-treat da żmien kellna tradizzjoni fejn huma marbutin mal-harvest u ma treat tfal. Mhux mal-Halloween, mal-harvest li għattinti. Imma li huwa fil-fatt il-Halloween il-basic l-oriġinal. San Martin ħireġ minn hemm. Inti toqgħod bravu jġiblek Astantin. Eżatt. Borzin niftakarhom mituna l-borzin. Un fil-ħodu ssib il-borza. Ma dix, ġifieri. Imma anke di, mela, ejja nibdew neliminaw iċ-ċuċċati li jgħidu. Għax mhix tradizzjonalment Maltija. Ġifieri daw fil-miliet jiċċelebraw il-festa tal-Mara l-Ħoxna. Għax dik l-ewwel reliġjon Maltija. Ġifieri il-miliet, il-Kristjaneżmu u reliġjon importata. Allura kan noqogħdu mmorru sa fejn ħammorru lura għal dak li hu Malti. Ma dik ċuċċata waħda. 3/4 tal-affarijiet laqas il-banda mi tradizzjonalment Maltija ta' Story. Ġifieri il-tradizzjonalment Maltija biżżaq u mhux bit-trombun u bum. Ġifieri mela dik waħda. Li tiftaħ bieb għax-xitan. Ħanina Madonna kemm ili nismagħha dik ċuċċata. Nibda nidaj nismagħha jien huma jitilfu li ruħi. L-affarijiet li jgħidu inti ma nafx ġieli segwejt il-lamort. Mhux il-lamort biss jien ħassegwix ġara lili. Mela meta bdejt Halloween u Malta u bdejt niġi attakkat b'mod personali sew. Li għabdit taffetwa li ħajti personali, għax din literalment xi sa kienu jċemplu x-xogħol tiegħi, Astja? Taf il-minna tħaddemu. Kienet infettat sacred war kontrija. Kemm il-Knisja, però l-iktar minn daw laqdit li kienu qrib il-Knisja neokomunali. U sħabhom insomma. Karizmatiċi. Jien kont nasal id-dar insib is-santi tar-Redentur fil-letterbox biddel ħajtek ara x'inti tagħmel u kont niġi kull jum insib kuruna tar-Rożarju mdendla mal-bib. Jien kont indaħħalha u jiena aħna l-pagans nemnu li affarijiet li huma sagra, kum mhux reliġjon tiegħek, aħraqhom, tarmihomx. Ejn kont naħraqhom, ma darba minnhom kelli ġurnata ħażina x-xogħol u kelli ġurnata minn dawk il-koroħ ix-xogħol niftakar kienet għax kien hemm bniedem kelli waqfu mix-xogħol għax kien għamel li jagħmel u kienet dik il-qatla tiegħi. Ħaġa li fil-ġob kelli qabel ma kienx toġobni meta jkollok toċċerdu jsir wasalt id-dar kont mifquh kol ma kont qed nara demm u kull l-ewwel ħaġa li sibt il-kuruna mal-battaw tfajta mat-triq bdejt nintija. Għetlu din mux jienet namil, amma minn xeba jgħamil li mal-bipu jien naf li kienet jgħamil. Jien naf li kienet jgħamil ħadam il-ġirin tijaj, ġiri kienet tagħmel li din, ma reġiċ saret. L-lum jiddispeċini li għamil ta' dil-bicċa xo, pero jiena kont għalfi għandin iġin qot insib il-santi fil-letterbu. Mbagħad dawara xumbat kienem fej kważi tlift il-ġob sena minnu, għax spiċċajt, l-żgur jiġu jħabtulek il-bib isma, ġejna xanna rapport li għat isiru affarijiet sataniċi fid-dartek li għandek l-annimali mejtin fil-ġinin. Idħlu, m'hemm xejn. Iġu leg bil-klip fid-dar, mhix ħaġa sabiħa. Estja wasaltek? Żgur għax
Għalek dejjem sirt ngħid it could be worst. Għax eżempju jiena ommi tmur fuq il-monti u hekk jibda jgħidu t-tifel tiegħek. Le, ġiri jiena għaddejt minn ħafna u jiena ovvjament dejjem kont inżomm kollox moħbi minn hu. Mhux għax qed nieħu pjaċir tabli ġralek imma dejjem ngħid Le, isma' daw bħalma għaddejna għaddu jiena wint. Malta ħanejlek ma Jeremy jafx se ngħid. Malta daw in-nies li forsi ma jimxux ma dak li huwa kummerċjali jew tal-massa ħajqlaħħa fuq wiċċu. Insa, forget it, Malta jew timxi mal-massa jew. Mhux biss jien naħseb it's deeper than that, Rena, jien naħseb aħna kull ħaġa li naraw kemm xejn differenti, it's a threat. Jien naf it-teddit li qlajt, int ma qlajtux jien fuq il-Halloween, però fuq Xarabank ma tkun timmur. Nista' nimmaġina. Rajtu ta' ġifieri jiena. Għaskora xinti għad minn fuq. Teddit kbir, ġifieri jiena darba minnhom. Kont fuq Xarabank u literalment wara program folla nies hekk imdawrin miegħi mhux violenti ta' tifhimniex ħażinin li hu right for doing their best to convince me and it was intimidating ta'. Astja. Juridaw xi 15 ruħ imdawrin miegħi darba mort fuq Xarabank pereżempju għal ngħidilkom min kienet issa ngħidilkom ta' kien fuq il-fortune telling. Niftakru dak. Issa nemmen li huma xarlatani ħafna minnhom mhux ħafna jinnemmen li kollha xarlatani, imma insomma. Li ma noffendi u fuq il-panel kien hemm Claudette Paċ li llum MP tal-Partit Nazzjonalista. U kienet hemm u bdiet tajdaw ċuċati u niftakar wara programm l-istess daru grupp nies magħha ngħidlek l-esperjenza tiegħi. U li ma setax toħroġ ta' ġifieri dak it-tip. U naħseb li di fil-waqt li Renhe jemmen li di naqset ħafna u jien ukoll nemmen li l-bullying fl-apert naqas ħafna. Jien nemmen li l-bullying minn taħt sottili qed jiżdied. U dik tinkwetani. Is-social media tat ħafna s-saħħa. Jien bdejna mill-social media anke mħabba events u hekk nuża xi nara l-vantaġġi tagħha social media. Pero naraw kol kemm is-social media. And the dark side. And the dark side qawwi. Ble, mhux il-misinformation dik ħallax dik dejjem kienet teżisti il-bullying. L-online bullying fil-fatt illum nafu kemm hawn pereżempju dan l-aħħar bqajt mistaġeb kont qed nara programm fuq Italjan. Lejene, fuq Lejene. Għax il-programm dak huwa programm li ħobb insegwi ħafna, xi ġurnalist ma they go all out. Ma għandhomx kantunieri. Kellu bżonn ikollna xi ħaġa. Kemm pereżempju hemm teenagers jagħmlu suicide. U l-ġenituri jgħidu ma dawal fej jagħmlu suicide. U mbagħad jiftu ċ-chats tagħhom u jgħidu ma konniex nafu minn xi għaddejjin. Milux qed nisma' jiena ħobb nisma' Bitwin fuq eżorċiżmu l-istess lejjen ħajkun qed jagħmel programm interessanti ħafna. Jiena ħobb nisma' l-LBC u channel tar-radio taqbdu fuq ir-radio Ingliż debates biss igu, mhux debates, diskussjoni biss. Diskussjonijiet. U ċempel xi ħadd li kellu t-tifel mietlu b'suicide. U da l-lum għandu għada to prevent suicide u għal insomma xwaslu għas suicide kienet jiġi bullied u harassed fuq l-internet u ma kienu xjafu u ma li raw stramba da kien straight A student f'daqqa waħda l-grades spiċċawlu beda ma jaddix u hekk u sakemm ikommetta suicidju. U għal xi ħaġa li veru impressjonatni għal aħna meta konna żgħar għal il-periklu kien meta noħorġu mid-dar. Għax l-Ingilterra anki jaf kemm konna niġru barra waħedna u għal aħna il-ġenituri tagħna kienu jinkwetaw meta noħorġu. Illum l-ikbar teddida l-aktar post li mhux sejf għat-tfal tiegħek huwa ġod-dar. L-internet. U ħsibt ħafna fuq astja u bdejt ngħid veru menestja. U naħseb di l-fattur tal-mibeda li hawn lejn kull min jiċċelebra Halloween li qed tinqatel għax illum pereżempju l-Kunsill Lokali kollha jorganizzaw xi Halloween. Sakemm organizzaw lik il-Holy Wing. Ma pereżempju ħaxid ħajorganizzaw Halloween. Kullim kien ħażabbar jagħmlu waħda tajba. Każina tal-banet illum qed jagħmlu. Mela kollha ġifieri. Imma nifhem li dil-pressjoni hija xempju ta' bullying. Binqas saħħa, però jien naf meta aħna jiġi xi ħadd jikteb li jekk inti tilbes fil-Halloween ħajposta dik ix-xitani jew tiftaħ biba x-xitan. Inti titħaq, jien nitħaq da jitħaq. Imma men ikollok 6 snin u jgħidulek hekk. Ma titħaqx. Mhux ċajta da. Ġifieri nifhem iż-żmien li kont nemmen fix jagħten. Il-lalla tal-biża men. U naħseb li qed jitraumatizzaw ħafna tfal
Meta jgħid jgħidulhom isma' intkom jekk tiċċer u jgħiduha anki u ħanajda ta' jiena fl-aħħar mill-aħħar għala baby man jiena ngħid li hu anki fi skejjer tal-istat. Hemm teachers, hemm headmistresses ċertu skejjel they ban anything li għandhom x'jaqsmu ma' Halloween u jgħidulhom għax di festa tax-xitan. Ġo skejjel tal-istat, issekkaw xa triti challenger ngħidlu fejta mhux problema. Astja. Imma Dan għandna issa naf li huma l-iskejjel għax għaddew l-informazzjoni wkoll. ġifieri daw isiru u maġna it-trauma fuq it-tfal li inti u nuqqas ta' loġika. Ġifieri jekk tifel jilbes ta' vampir fil-Halloween qed jissogra li ġi possedut mix-xitan ukun qed tkun makabru. Ma fil-karnival Però jekk jilbes l-istess fil-karnival. Jista'. Ekko, right. U dik li tinkwetani. Problem oħra wkoll tal-iskejjer li inti eżempju jiena t-tifla tiegħi fil-klassi tagħha u ieħor bissem Malti. Maltin. Pija, kollha barranin. Mhux neċessarjament nara bil-forxa ġaħażin. Ma pereżempju, mhux xi ħaġa daw il-barranin. Kif il-Halloween huwa ħażin. Kif eżatt. Skont minn fejn ikunu ġejjin. U le, all right. U aħna għandna problema oħra. Mhux ħanidħol fil-immigrazzjoni, kulħadd jaf li anti-racist campaigner kontra razzizmu, però nifhem ukoll meta inti tħallat ħafna kulturi f'daqqa u ma timmanagehomx jista' jkollok problemi. U aħna qegħdin aħna ħallatna ħafna kulturi, we didn't manage them, u llum ma nafux se naqbdu nagħmlu. Ġifieri naf problema tal-lingwa ma ħadniex ħsieb. Kienet time bomb li issa splodit. U ma tajniex kasa tul is-snin. Ġifieri niftakar fit-2009 meta jiġu l-immigranti Malta kienu dak iż-żmien kienu jiġu bid-dajjes, kienu jitfgħu f'post kien OIWAS. OI fl-isem Aġenzija tal-Gvern di, it stood for integration. Dak iż-żmien il-Gvern ħa deċiżjoni għall-integration m'għandux ikollu x'jaqsam ma' mal-ewwel djar li għandhom Malta u neħħew l-integration. Astja. Mela, ġifieri u aħna juni konna uħsieb. Dak iż-żmien li kienu jkunu l-Marsa? Il-Marsa kien il-bidu kien tal-Marsa ma kien hemm Dar is-Slim bir-Kirkara, kien hemm Ħalfar, kien hemm l-HTV Ħalfar, kien hemm xeba. U daw għamlu Awas, illum għadha sal-lum Awas. U kienu neħħew il-kunċett ta' integration, ġifieri dik toħloq problema issa għax xi kultant niddevjaw mis-suġġett jintor tiegħek. Meta inti jkollok ħafna kulturi, għandek kulturi li huma importati Malta, li probabli qas ħajkunu semmaw bil-Halloween. 100%. Fehmni ġifieri inti jekk għandek Musulman mhux ħajkun semma bil-Halloween. Jew l-Indjani. Jew jekk għandek Buddist jew Hindu mhux ħajkun semma bil-Halloween. Filippini żgur. Fimt? Filippini probabli ħajkunu kontra. Eżatt. Għax Roman Catholic. U aktar estremi minna. U aktar għalkemm ma tistax tajta laqqas. Għax pereżempju ir-Roman Catholics Messikani u s-saqaw komunitajiet South American Malta Konċeja li għandhom id-Day of the Dead. Santa Muerte. Li hija xi ħaġa enormi, ismani, Halloween żgħira. Day of the Dead il-Messiku, ġifieri jekk tara l-porċi. Jiena rajta. Mort emmen, nibża li jisiruri jaraw nisabiħi. Iġir dan inti immaġina, mela, dan literalment jarmaw lek iċ-ċimiterju bidwal. Huma kollha jisbaw wiċċhom il-famuż Sugar Skull, għal min jaf x'inhu Sugar Skull huwa dak li jekk ġieli rajtu skull kollu bisu pinġija fuq, dak huwa Sugar Skull, dak ġej propju minn din it-tradizzjoni. Tiekel dak. Huma jagħmlu tiekel, huma jisbaw wiċċhom ukoll hekk. Dan literalment kollhom dal-banda tagħhom insejċinu mal-musicians tagħhom hawn li kollhom dik is-sotto il-kappell l-istess jisbaw wiċċhom. Dik għandha l-oriġini għandi kun flat sticks ta' wkoll dik mix. Pal-voodoo, l-African folklore ma' kattoliċiżmu din l-istess. Però li għattejt inti li tal-mixture iktar mill-li ġol Mexico, dik ġo New Orleans l-Amerika mbagħad. Inti fi New Orleans. Ma dik mal-African imbagħad. New Orleans għandek ħafna santerija. Li hija mixture of voodoo and Christianism, daw qabdu il-kulturi kollha tagħhom, they mix them into one religion. U jiġri dan il-parades li jkun fil-Week of the Dead, New Orleans il-Week of the Dead, jiġri dan għandek ġimma waqqa l-Mexico which ridu ma' din iċ-ċelebrazzjonijiet. Dan ikollok il-banda. U dan immaġina jagħmlu lek il-picnics fiċ-ċimiterju l-Mexico, tarhom jixorbu t-tequilas, jagħmlu xott ta' sabtuħ fuq it-tabut, tipo qed jagħtu saqgħu cheers lil-mejjed u jagħmlu lek ix-xogħol. Il-mejtin natfuhom. Mela. Ngħidilkom xi ħaġa li ma nafx tiftakar int. Malta xi 7 years ago, u min kien ħolom b'din l-idea ħabib tiegħi, kattoliku ferventissimu. Da ġitu l-idea li fl-ewwel ta' Novembru il-ċimiterju jiftaħ bil-lejl.
Ma nafx fil-Halloween jew l-għada. L-għada, għax fil-Halloween il-Knisja qalet biex tiċċelebraw Halloween u mħabba li fil-verità ċimiterju huma proprjetà tal-Knisja taqta l-Addolorata, għax l-Addolorata biss huwa proprjetà tal-Gvern. Ċimiterji tal-Irħula ħafna Ma daf l-Addolorata kienet ħassir. U kien ħajamel play fuq il-mewt. Bejn il-1 u 2 Kien ħajamel isa tista' tidħol hemmhekk pereżempju hemm carriage. Kienet mitluqa saranġawa li kienu jużaw għal-mejtin mit-sena ilu l-ġmil tagħha u dak kien ħajjiftaħ iċ-ċimiterju bil-lejl. Flej tal-mejtin. U ikun jisu emorru n-nies bil-lejl minn t-tizur l-qabar. Il-lalla xie skandlu naħla, men li kellu jikanċella. Ma ridux. Jien provajt inħu. Il-listja xkienu. Flej tal-mejtin dak kien ħamila. 8 sinilu, 7 sinilu. Jien provajt kellimt il-tnejn minn nies hemmhekk biex niġbed podcast ma jħallu jien nixtieq. Ma ħallewniex. Immur iċ-ċimiterju. Inti ġo ċimiterju teknikament, darba niftakar kien hemm ċitfajla Maltija provit tagħmel photoshoot ġo ċimiterju mingħajr permess u kien inqala paniku kolleġ. Il-verità l-panik kien qala ġbdiet toħodhom fuq oqbra privati mingħajr il-kunsens ta' minnu li qaltlhom perin ħanedit jom li ma jidher xejn. Alla stil ma tistax tieħu fuq illum jagħmluhom. Imma stil li xi kien qala panik niftakar fuq hekk. Issa jien jaħsra pereżempju n-nies jgħidu għax aħna ossessjonati bil-mewt. Jien il-mewt nara xaġa sabiħa. Il-mewt hemmeda jien li għatlek l-ewwel jiem. Li ddejjaqni il-mewt meta jmut xi ħadd li tħobb dika noboda. Imma jien pereżempju jien naf jien meta nkun stressjat bil-ħajja. Inkun xi kultant jiġu momenti fil-ħajja fejn ma tkunx tifla aktar stress, xogħol. Jien waħda mill-affarijiet li mmur biex nistrieħ ċimiterju. Ma tantx immur rari, imma meta mmur nibda d-dej mill-oqbra u nibda nara dak mit 1908 istja. Dak mit 1912. U nibda ngħid daw kienu nies panna. Bl-istess bil-ħolm tagħna, bl-ambizzjoni tagħna. U llum qegħdin hemm stampa fuq qabar jien probably ħadd ma jiftakar min kienu, ħadd ma jiftakar għax f'150 sena jinsewk. Anki n-nies li baqgħu magħrufin il-famużi ma nafux lilhom nafu xi wirt li ħallew jinna. Il-legacy tagħhom. Mikkel Anton Vassalli nafu li kiteb Lexikon Malti. Min kien Mikkel Anton Vassalli per persuna ma nkunux nafu. Ninsew. U nibda nara daw l-affarijiet. Nibda nara. Bis-saħħa tal-internet inteppa tiddi. Nibda nara, nibda nara daw in-nies li huma memorja, huma dell. Huma ritrat fuq qabar u nibda ngħid imma da l-inkwiet kollu li jkollna u dal-istress kollu mhux hawn ħanispiċċa. Il-konvenzjoni qabel il-programm. Relaxes me. Qabel il-programm ketlu l-sena tlu smatlu l-mewt. Kjera. Għal minn uħobbok, mux għalik. Għalik li l-ek s-serħek fil-verità. Iġbajt nejda, l-uniku ħagġa li d-dejjaqni il-moment li tmut jek dbati mus-sabja. Ekket l-istess. Ma kieku naf li ħammut ħanorqot maħux, I wouldn't give. Jien dem nejt li nipreferi mut qabel nis l-nħobb. Ġifiri, vera egoista l-ħagġa ma. Imma li rnajdleku il-mewt insib ċertu konsolazzjoni fija jien. Iġveri li aħna l-affarijiet kollha li namlu dal-panik u l-ġlied u flus u hekk ma jiswewx men. Xejn. Iġveri jien il-mewt tfakkarni kemm jien xejn. U naħseb aħna bħala nies xi kultant tajjeb li niftakru li aħna maħna xejn tali aħna kull maħna besqa u għattilek fl-aħħar besqa f'eternità ta' biljuni u biljuni u biljuni ta' snin. Aħna xi kultant is-self-importance tagħna. Issa tgħidli allura ma kabru b'daqshekk. Ma hekk inħossni. Naf anki pereżempju milux għax nisma' l-qassisin u l-kattoliċi u hekk jgħidu għax intkom tiċċelebraw il-makabrità u l-makabrità ħażina. Jien milux kont Palermo, kont ili biex immur ta'. Mort il-katakombi, ta' Cappuccini, ġifieri da katakombi kattoliċi. Taf li kemm il-Furjanu? Ma dix imma tal-Furjanu. Ma fadhom xiftuha? Issa ngħidlek tal-Furjanu. Jien kontrajta dik sabiħa ħafna. U da tmur kurituri kbar taħt l-art. Il-ħajt miksi katafri. Katafri. Mhux katafri, ta' veru. Mammi fajd. Ġur billi l-bies ta' dak iż-żmien u hekk true to form il-Knisja biex titħol titħallas. U inti għandek ħafna katafri mdendli. U ħafna katafri jisom fi xkafef li jkunu dawk kunu deterioraw mill-lider. Dawk li qegħdin ġol ixkafef, dawk li ma bawx iħallsu l-familja tagħhom, allura kien tħof l-ixkafef. Dik il-Knisja. Imma allura ma kabra aktar minn hekk. Fejn inti għandek ġo Knisja tmur tħares li l-katavri ta' nies. Jew kellna Chapel of the Bones aħna il-belt. Qiegħda fejn tal-ID card dik waqgħet fil-gwerra.
Fil-verità jiddu dik ma waqgħetx, jibżaw li jekk jippruvaw ħafru għalija jwaqqgħu. Imma tidher il-pedament, ta' Tidher il-pedament. U li semmejt int tal-Cappuccini jidher li fil-gwerra ma ċert. Imma l-mamis tneħħew kollha. Però bad kienu għamlu żmien raġgħu bdew jiftħu bil-kript. Int tara l-kript, ma nafx għadix tiftaħ. U hemm mami wieħed imma tal-fiberglass dak. Dak ma nafx imma. Huwa reconstruction. Però x'fih ħażin il-makabri. Milan fiċ-ċentru ta' Milan ġast wara Duomo hemm kappella interament kollha blada. Anki Ġoruma. Ġoruma u mbagħad hemm ta' Praga l-iktar waħda famuża ta' Praga, letteralment knisa bil-linef kollox magħmul mill-għada. Allura da mhux makabri ta' imma. Għalfejn dik ħażina u li tilbes ta' vampir, dik tajba u li tilbes ta' vampir ħażina. Jew li tnaqqax pumpkin u titfa' xemma ġofja. X'fiha ħażin? Għalfejn jarawha teddi. Però minn dejjem kienet issir ta' dil ħaġa pereżempju l-aħħar qatt nisma' fuq l-oriġini tal-Astak u hekk daw mill-lider kien għalaw l-Adam kollha jispu l-Adam. Aħna bħala annimal, aħna naħseb l-uniku annimal li nafu f'ċertezza li ħammutu. Iċ-ċimpanżi wkoll jieħdu ħsieb il-mejt. Jista' jkun għax huwa primate. Imma aħna nafu li ħammutu. Iċ-ċimpanżis ma jaħsbux li jemnu f'afterlife. Ma nafx. Illum nafu li Neanderthals kienu jemnu fl-afterlife. Ma nafx taf x'qed jagħmlu ċimpanżi. Ilha ssir. Jaqbdu siġra idawraw bil-ġebel ħadd ma jitla' fuqha, jaduraw għajshom. Però jitafuħ jista' jkun ukoll dik rajta, però kien hemm fuq Discovery Channel kien hemm dokumentarju fuq kombinazzjoni għax fuq hekk daw jgħidu li jista' jkun li bl-evolution fl-aħħar iċ-ċimpanzi beda javvanza wkoll. Ġifieri issa beda jaqreb iktar lejn il-bniedem bħala mod taħsib. L-orangotango ġiġa qiegħed fil-Stone Age, jiġifieri daħal fil-Stone Age. Tiddu waħda li hu pjaċir biha. Minux qed nasma' famus physicist Tyson xi ħaġa. Neil deGrasse. Dak. U beda jgħid fuq il-ħara kemm ħejju pjaċir. Fuq iċ-ċimpanżis. U qal aħna iċ-ċimpanżi 2% inqas intelligenti minna. U wara d-differenza. Eżatt. Bejn aħna ntiru bl-ajruplani 2%. Għalli sammaġna jeżistu aliens 2% aktar intelligenti minna. Ara xi pjaċir. Immorru taħt il-baħar. U veru 2% kemm tagħmel differenza. Jew fuq xi outpost. Alla x'imkien. Nosservaw lilna. Ma jinnaħseb aħna nibżaw mill-makabru ħafna nibżaw mill-mewt u hekk escapism. Escapism. U jinnaħseb jekk if you embrace it il-fatt li aħna dak l-Adam li hemm kien bniedem pali u palek, it makes life easier. Fil-fatt hija waħda mill-origins ta' Halloween u jiġri Halloween jiġri qed immorru għall-spiritual għall-Sabat. Pagan Sabat huwa to embrace death, embrace the death and the death. Ejla nejda, per eżempju ġilin għad kunet nitkellem ma' n-nies u għek, jinnibżammut. Ma għandik xafej kimmilux għamilt ħaġa. Għamilt il-testament jien. Mort għan notar u kien għalla li jisma ġer għalli mux tifranka xogħol, tifranka ħafna xogħol li nista' warajk jekk tmut bit-testament u għatħammur namlu. I had to struggle because ħassejt ċertu leħen superstitious jgħid ġomoħ jisma' mhux tajjeb. Ma kellix problemi biex. Imma once li mort, ma kienet problema ta' xejn. Però beda jgħidli, u issa ħeġġeġ in-nies jagħmluh ta' veru, kienet ċaġa contractual isa. Imma beda jgħid għal jew ħafna nies m'għandhomx testament u għax jibżgħu jagħmluh. Superstition. Il-panik li joħorqu n-nies li jħobbu meta jmutu. U hekk ta' tistja għalfejn ibżgħu daqshekk. Peżi biex inki dek mur fuq xi ħadd. Isma' għamilt it-testament. L-ħaġa li jgħidlek għandek xi ħaġa għax il-moħħ hemm imur, il-moħħ tal-bniedem hemm imur, meta fil-verità li inti tagħmilha bħala precaution. Mhux hekk. Minn ġej wara issa pereżempju jiena waħdi ma jminila bħala bniedem single waħdi m'għandix familja tiegħi morret. Xi jiena għamiltu biex Tħalli kollox lili, jew. Nħalli kollox eżatt, il-ġerebi. Għandi l-long tridu. Le, grazie. Duplikati ma rridhomx. Jiġri, u ma għamart l-notarek għalli xinti relaxed ma għanna, għalli biex tamlu. U rani f-t-shirt minn tiegħu ovvjament, u speċa għallu iwa għallu inti għalli xaġa death metal kien, ma xiben death metal u kien hemm death għallu iwa għalli ġej preparat anka fit-t-shirt u beda jitħak. Għalli deċiżjoni għalli ġili kolli nies għalli they struggle with themselves jina u namlu l għalli tinduna minn kważi bid-moħ f'għajnejh minnek, għalli meta fil-veritanti qed tagħmel xi ħaġa biex il-tawarajk. Għajtomx, issa jilafnejx mit-sena oħra ma rridx. Kemmi il-moħ, milu xilu, kont fuq programm ma' Father Colin.
Għandu kun ġija u. Kemmu tal-ostju? Bnidem tal-ostja u. Iwa. Il-diskursata kienet fuq il-mewt. U ma nafx kif ġid, u jina tlatlu, jien naħseb irrit imut ukoll, għalli taħseb. U realizzajt li aħna moħna jgħix, jisna maħna nmutu għad, niprofaw nbella għalinna u għem toħroċ il-reġjon un-bat, ħajja dawara. Imma ankien fil-programm matlu, naħseb ankien irrit immutu għalli taħseb. U ħasadni għax veru kellu raġun. Biex kulħadd tal-emmu. Allora dil-biza, u dil-biza issa fej jidħol il-Halloween, qed jitrasmettu għal-Knisja. Mux il-biza tal-mewt, għar minnek. Għar minnek. Il-biza ta' eternal damnation. L-infern, il-famus infern. Inti jipposterik xidan, inti tmur l-infern, inti, u di, eridu jifmu l-pitchforks u madhom xie bezzawni. Izmin għadda, li għetti għamlu xsara li minnu vulnerabli. Apparti minn hekk, illum il-ġurnata jeżisti l-internet jekk in-nies jabdu jfittxu men. U le għaf. Imma attenta, għax isma ma naqbilx miegħek, għax taf tidħol f'sajt tal-internet, U ġennek iktar. xi miġnun pal daw li jkollna fuq television jo xejru idejhom u jbelħek għak tkun tibża jekk tkun temmen. Ħanajlek it's not easy ta' tkun temmen, jien niftakara l-istragil tiegħi. Jien kont reliġjuż ħafna żgħir. Ma kontx familja reliġjuża u ironikament kont reliġjuż. Niftakara l-istragil tiegħi ta' meta bdejt nitlef il-fidi u bdejt ngħid imma. Fimt, jekk Alla jħobna kif jagħmel hekk, kulħadd jgħaddi minna. La, jiena ta' meta ta' 14 bdejt. Ta' 14 When I started really asking myself iċveru bdejt nirrutja for an alternative fate. Jien kif kontetta hawnhekk ġraner ġener jiena 16 sena kont tabbatu l-ħsebtek li nħaqqas 16 sena. U Anki kont tabbati. u jiġifieri u 16 sena ħsib li nsir qassis xa 12 years jiena hemmkien. Umbat indunajt imma li it's not my route. Jena kol kelli crazy għasira biex imur patri. U għaw, Għasira ħafna. pero meta ġejt ta' 14 years u bdejt nejt, jien dek kont nħobb il-history, ġifiri, meta bdejt studja l-history, u meta bdejt nistudja l-mythologies iktar umbat, ġifiri, iktar bdejt. Probably Clash of the Titans għabbegin. Le, mux essaċ, ta' il-Greek mythology propja minna n-nifisa. Clash of fl-84, Clash of the Titans. U l-astrologija, xena ta' 13 bdejt interessan ħafna l-astrologija. U minn hemm bdejt niftaħ ħafna bibien mbagħad alternattivi. Ma kienx mexxi l-ġurnata tiegħi, mhux filgħodu naqra Sagittarius u naqra hekk il-ġurnata tiegħi hekk, imma bdiet taffaxxinani d-dinja tal-astroloġija. U l-istess imma fin minnhom 14 sena isek dak kollu li dejjem emmint u li dejjem ġejt mallem. You're questioning it. U meta taħseb li ħriex tikollok relapse, reliġjuż. 100%. Jiena, ma nafx hekk kontux toqgħodu tinnotaw l-stained glass u l-pitturi men kemm kienu jkunu vera fucking strambri. Jiena wara l-esperjenza li kont esperjenzajt ta' 10 snin bdejt nikkwestjonja mela jien li daw x'qed jagħmlu nira xi ħaġa stramba hemmhekk mela jekk jeżistu daw. Alla l-reliġjon x'inhi mela. Jekk int għandek santa ta' Anġlu jaffiċ ras xidan. Jekk jeżistix xidan, għalfejn ma jeżistix il-ilb jew il-gargoyle, nifhem l-argumenti. Ejja, 100%. U però naħseb li il-merchants tal-biża fil-waqt li ma jaffettwawx nispanna u di li naf li qed nistressjaw ngħidha, jaffettwaw lil minnu vulnerabbli. Ja, problema minn ikun vulnerabbli għalhekk pereżempju il-film tal-The Exorcist l-aħħar wieħed vera kien fucking bla sens. L-aħħar Da ġifieri dal-qassis kienet jagħmel dal-affarijiet għax hekk kienet jgħid. Xtaqt naraħ għax rajt l-istess atturi. Ħela ta' ħin. U qalu li tal-għamel. Anzi, jiddispjaċik tgħid kemm meta jagħmlu remakes ta' films xi kultant kemm jaqgħu fil-ħares. L-ewwel wieħed tajjeb kien. L-ewwel wieħed għamlet 6 xhur nimxu nħares warajja. Jien dak ħallini naraħ missieri. Kelli xi 8 snin biċċiet ta' malli nix naraħ kollu. Ostja u meta konna noqti marib kien jgħid li jiġrek bħal The Exorcist u niftakar ara l-biża kif daħleb immur qudiem mera niċċekkja biex naru x'tilajn iqruni u inrott is-salib just to feel safe. Isma' inti separatu dak iż-żmien li kont l-Ingilterra nimmaġina. Jiena d-dar tiegħi dak iż-żmien jien trabeġġu familja reliġjuża, mhux missier imma kienet quite Catholic ħafna. U allura fl-imsalbiż aħna d-dar kienu Estija. Band, ġirina, musoq, nisma Iron Maiden id-darx, nisma Iron Maiden ma tarax. U niftakar, alla biex narxun tal-biza, jew xaġa naqla pastaza, nħalli l-kulħat jorqot ninżel isfel kont u nitfall video. Biza kbira ġo qalbek.
U allura qed timmaġġa fis-sjata filgħodu. Bil-mod inżil tinkiss bil-volume biex nara dal-imbierek Exorcist. Issa l-Exorcist l-ewwel wieħed huwa film li issa sejħlu tal-biża ta' veru. Għax jaħdem fuq il-moħħ iktar milli fuq Meta l-film tal-biża jkun jaħdem fuq il-moħħ hemm huwa veru film tal-biża. Ma llum iktar llum għadu jbeżza xi li ma narax. Jien niftakar kien werwirni. Illum le, imma llum Mbdilt, bħala persuna mbdilt jina dak iż-żmien ta' 12 sena mela għaddi għamrix mill-abbati. Ix-xitanti jilgħu nieżel ġol iskejjel. Immarketjat bħala true story. Kien dak iż-żmien inti ma konċ Malta meta n-nazzjon kienet tagħmel dak is-supplement fin-nofs għal ġimgħa sieħa fuq is-satanisti għax kien żmien kien Ma stajt kont in-nazzjon ma konniex nixtuha. Aħna trabbejna familja soċjalista. Li missieri li affettwatni missieri kien wet minn dawk il-laboristi ta' 60s. Allura fil-waqt li konna nemnu fallaw hekk, jien missieri kien jirrifjuta li jmur ġo knisja. Ovvjament. U naħseb dik tatni naqra nifs fis-sens li ma kellix l-istess trobbija kattolika forsi tiegħek, minn kelli kont reliġjuż ħafna, kont naqra weri mill-knisja. Per eżempju jien, entkom għattu kontu abbatin. Jien xtaqt imur abbati, u ommi ma ħallitnix, is-sommi kienet reliġjuża aktar minn missieri, imma ommi ta' 16 sena jew 14 sena kienet tanta qassis. Alright. U qatt ma fdathom, apparti minn hekk, l-Ingilterra il-abbuż ta' tfal minn nies li jkunu responsabilità, fis-70s u l-80s konna ġewer minna, Malta ma konniex. Malta fin-90s meta nqabad qassis jabbuża l-Amerika u ħarab lej għawdex u ġew ġurnalisti Amerikani biex jintervistaw. Ġabret folla u kienu ħajtuhom xeba. Mela. Dak kien hemm senatur. Kienet storja kienet għamlet ħoss. Dak kien hemm senatur, għandu jkun senatur kien inqabad jabbuża minn tifel u fil-qorti kien qal għali jiena ħati għal ma jien ġejt abbużat minn qassis meta kont żgħir u l-qassis inserta kien awċi. U dak kien xieħ taħħar u qal li ġieli kienu imorru jowmu fl-imkien u kien joqgħod jixxuttaħ bix-xugaman ma kien hemm xejn sesswali u forsi dak iż-żmien kellu depression allura ma jiftakarx dal-qassis. Kellu xi 80 meta ġie Malta u ġew il-ġurnalisti Amerikani u nġabru biex jattakkaw jew wafqu lill-ġurnalisti. Jiġifieri jien dik is-sens ta' biża' mill-Knisja dejjem kelli naqra. Hija differenti. Aħna tlajna jisal dak fi żmien il-komunità biex ma n-nies li kienu qogħdu fiċ-ċentru tar-Raħal li għandhom trabbejt fiċ-ċentru tar-Raħal. Il-kor daw. Il-kor aħna konna jisna il-Knisja kienet fis-sajf murtejn. ċentru biex tarma l-Knisja, l-festa u da fejn titrabba fija. Pero niftakarni qed naraġi fis-sjata filgħodu imma għamilt 6 xhur ħassarni ġieli. Nimxi nħares warajja jekk inkun mixu għax bozza fit-triq daqshekk ġi xitana għalija biex joħodni dak it-tip. Dik vera kienet immarketjata li hija true story, però il-qabar ta' dak it-tifel għadu monitorjat sallum il-ġurnata. X'inhu? Dak kien propju. Sajjan l-exorcisms ma jaħdmux. Għat ċans għax hemm ċertu affarijiet li Għarrit, eja nejdu. Kolla ma jaħdmux? Iva. Taħseb? L-uniku exorcism li taħdem hija meta jkollha l-placebo effect u bniedem ikun għaddej minn żmien diffiċli u tant jemmen fiha l-exorcism li tidher li tagħmel improvement. Però li jiena laqbieb u f'daqqa għandek il-problemi u f'daqqa waħda m'għandekx dik mitoloġija. Mela, spjegali inti. Kif dan kien tifel, mhux tifla dak. Sawa, ta' kien daħal jaħdem ma' NASA u ma' żmien mbagħad u l-qabar tiegħu għadu monitorjat sal-lum. Ħanajlek, jiena fittixt kemm il-darba fuq u qatt ma sibtali li għadu monitorjat sal-lum. Kif nagħmellek dejjem jekk ikollok xi ħaġa bagħtili. Din artiklu. U d-darba li ġejjek nerġa' nkun mistieden nerġgħu naqbdu fuqha. Imma l-exorcisms, anke jekk tkellem l-eżorċisti stess, jgħidulek li daw mhux jagħmel eżorċiżmu, daw jagħmlu 10 snin, 11 sena, fuq l-istess pazjent. U l-Knisja stess tgħidlek fil-verità l-Knisja stess tgħidlek li mill-calls kollha li jkollhom fuq eżorċiżms, xi 2% biss minnhom. Jien darba kont fuq programm. Ma kontx qed nemmena jiena. Kien hemm psikjatra kien tkellem b'mod nieħu pjaċir meta jkun xi ħadd veru jitkellem loġika.
Però dak kattoliku ferventi. Niftakru dak il-program fuq U da il-PBS. huwa, eżatt, u da huwa nsejx kien il-programm, ma nafx taħans. Popolin naħseb. Populista jkun. U dak kien, ġifieri da huwa l-psikjatra li l-Knisja tqabbad biex tevalwa hemm bżonn eżorċiżmu. U da fil-waqt li ġifieri da imqabbad minn Knisja ara kemm għandhom fiduċja fih. Huwa psikjatra, kattoliku, u għalli taf kemm rajt nies jien. Mijiet għalli, mijiet. Għalli però li sib xi ħaġa li jien ma nistax nispjega, mhux li hemm ix-xitan li I cannot explain scientifically għal noddhom fuq it waħda. Ġifieri inqas minn 5. Mistja. Fimt? Issa inti xi kultant meta ix-xjenza ma ssibx toroq, hemm scientists li jkunu forsi believers li jemnu li l-eżorċiżmu jistaħdem bħala placebo, imma jekk inti eżorċista tikeċċi lix-xitan bil-poter ta' Kristu u għax Kristu jibża x-xitan jibża minn Kristu allura joħroġ mill-ġisem u dan ngħid kollu. Waħda għalfejn mhux dejjem taħdem, it-tieni għalfejn dejjem taħdem fuq bniedem li jkollu dik ir-reliġjon. Għalfejn għax hekk hemm xitan u hemm Kristu. Taħdem dejjem. Hemmhekk bniedem Musulman ikun possedut mix-xitan u jmur qassis, għal xejn ma taħdimx. Ma taħdimx. Il-kollu jmur imam. Kollu jmur imam. Imam, ejwa. Allura jekk Kristu, jekk il-Kattoliċi, jekk hemm xitan wieħed u Alla wieħed, għalfej fuq Kattoliku irid tkun bil-fors b'isem Kristu u fil-Musulman irid jagħmel l-imam. Għax inti għandek Għax fisem Alla. Għax inti għandek il-Kristjaneżmu hemm 15. Kieku xitan jibża minn isem Kristu fl-eżorċiżmu, anke xitan ġo Musulman. Pero u d-dibejt tagħhom huwa dan li għandek 1% jagħmel sens mhux iktar. Inti għandek kemm il-Kristjani u kemm il-Musulmani jemnu kemm fix-xitan u kemm fl-istess Alla. Id-differenza hija li kif jaħsbuha fuq Kristu hekk. Issa għall-Kristjani Alla Ġesu mhux għal kollha huwa parti minn Alla ma nafx kif ta' Trinità insomma. Le parti minn Trinità. Le parti minn Trinità għall-Kristjani. Għall-Kristjani huwa. U laqas għall-Kristjani kollha. Mbagħad għandek il-Musulmani li Ġesu huwa profeta kbir, kważi daqs kemm Muhammad, jekk mhux daqs Muhammad, però fil-verità. Mhuwiex daqs Muhammad hekk għajdilhom. Però le. Però Muhammad huwa the last prophet. Le, the last prophet Ġesu ġa qablu. Krist the last prophet, Muhammad the last prophet. Muhammad huwa l-aħħar profeta, allura l-aktar wieħed perfett. Kristu kien hemm it-titri. Kollox diki. Imma Kristu mhux Alla. Alla huwa. Imma Kristu kien qed it-titri għal Muhammad. Eżatt. Sawa ġveru Muhammad huwa ħafna ikbar minn Kristu għal-Musulmani, minn kelli Kristu huwa importanti għal-jom daqs kemm huwa Abraham u Mosè għall-insara. L-istess profeta. Imma jekk ix-xitan mhux jaħsbu, ma xintet li huma jaħsbu. Mhux jaħsbu. Jibża minn Alla. Li jibża minn Alla, xitan jibża minn Alla. Il-Kattoliċi jużaw il-Kristu, jitolbu li Kristu f'eżorċiżmu. Issa jekk Kristu, jekk ix-xitan, jekk Kristu mhuwiex Alla. Għalfej, anzi għen għamlu bil-kontra, jekk ix-xitan huwa ġo bniedem Musulman. Għalfej jekk ikun Kattoliku, assis Kattoliku ma joħroġ, mhux l-istess Kristu, jekk Kristu Alla. L-istess Alla, imma għalhekk qed 1% biss jagħmel sens mill-kumplament. Li x-xitan jibża minn Alla, dik il-qija. Il-konklużjoni sempliċi ħafna. Għax il-moħħ tal-bniedem. Dak il-Musulmin għandhom xi ħaġa komplessa bil-ġinn u l-affarijiet kollha. Ġinn huwa dimi, ta' hemm ġinn ħarami u ġinn. Imma ma taħsibx li il-reliġjoni ta' Abrahamiċi biss jagħmlu exorcisms ta'. Ġifier anke fil-Hindu għandek exorcism. Anke fil-paganizm jeżisti. Mhux hekk. Ma mhux aħna jġulu energy healing li mhux eżatt. Bil-Kristiżu bil-Kristiżu Dajja, mux bil-fors. Ma għandu dritt jamminom. Fil-verità, mux daqsik bil-crystals work, it's more the energy of the healer than the... Jien naħseb li, kif jien dejjem speċjalit l-istess affari, il-power tal-moħ, men. Il-power tal-moħ għadna għasanna idea kemm b'saħħtu. U ħanajdlek, men, ħansemmilek eżempju żgħir. U żgur ġratilkom ġieli tiltaqa' ma' xi ħadd. U jgħidlek, isma' men, astja sabulu marda kiefra. U tajdu, ma kif bdejt ħoss? Fil-bidu, bdejt nħossu ġiħa, u Alla tmur id-daru tibda tħossu men.
Għat ma ġratilkom. Saħal. Ġrat li. Ħanajlek fil-Covid, ħansemmilek xaġi, għaf ġratlek. Fil-bidu tal-Covid, kull minna bdew jiġaw krizmiħ. Minn bat taf xi ħaġa li taħraq nista tissemmi dini u hemm titlem jitla' li naqra dem fil-Grizmejja. Dal-aħħar rajt anżertet fuq social media rġajt. Kien hemm xatt li kien marit u għamel operation u għaddilu. Għaddilu għax it-tobb ovvjament fejqu. U minnu għamel eloġu l-Alla Kristu l-qaddis tal-raħal tiegħu. Mimma ma qalet grazzi lit-tobba u lin-nurses. Ejsom, San Gaetano, għax San Gaetano, għaddis nizel jopera ħil dal-bniedem. Għana li jien f'xin 1985, oħti kella tagħmel operazzjoni tal-appendix. Kien żmien il-miliet, ridna morna qodu naraw aħna dwejja għax titmur l-isptar ta' konna xfalu. U fis-sala toħti kien hemm mara tal-Ġeħova dak iż-żmien. Kienu għadhom xi għall-biża'. U kulħadd imwerwer minna fl-istess sala. U dik titlob tajjat kienet fucking creepy ukoll. U niftakar ġiet tabib għall isma' Alla ħanoperak, Alla ħanoperak jien għatlu mhux int ħadd operani. Alla le jiena tabib u tajjeb dittajlu mhux int. Ġeħova ħajoperani, Kristu ħajoperani. Ġifieri ħanajdlek men, jien ma nafx tara stramp u ninħaraq daqshekk. Imma jien niftakar meta għamel terremoti t-Turkija u mietu fucking eluf u xi gazzetta Maltija ġabet għal kien hemm statwa tal-Madonna ma nkisritx u bdew jgħidu miraklu. Ġifieri Alla ara kemm jemnu falla muqranda u ta' ġifieri li da ġifieri ħalla 20,000 ruħ imutu. Però l-istatwa tal-Madonna joppan salva. Ara r-reliġjon kemm kiex ikun dik makabra. Dik makabrita li inti temmen li hemm Alla li kapaċi isalva statwa fil-waqt li injora 20,000 ruħ tfal ukoll. Mhux makabru inti taqgħod beżza bix-xitan. Dik makabrita wkoll. Bella x'inhi? Waqqaf hija fil-verità mhux ir-reġjon Kristjana biss tagħmel, imma forsi reġjon aħna l-iktar li ribta l-iktar li nestudjaw fuqha. Għallem nistudjaw l-iktar li nkollu fidnejna. Bazata fuq il-biża jiġri anka tolġok nisa x'inhu l-ħaġa li ssib quddiemek. Bniedem imsallab, issa tgħidli reliġjon tagħhom veru ma tiġà minna nifisha makabrità, jiġifieri dik tiġà hija waħda, però forsi inti li għax l-Ingilterra forsi kienu rabbu komod ieħor, jien niftakar meta kont żejr. Ara jekk toqgħod imqarib lejla jitlalek in-nar minn taħt is-sodda. Mela. Ta' nar minn taħt is-sodda. Inti ħatorqod forsi tkun ta' tifellin tkun għamil xi ċuċata u tibżel ħaqbadlek is-sodda bil-lejl għax tila x-xitan għalik u jaħlaqlek is-sodda. Ismani, aħna. Jiġri daw l-affarijiet meta tkun żejra, ara bad tibqa' dejjem imwerwer. Halloween fis-tfulja tagħna qas kienet teżisti ma konniex nafu biha. Qas tissemma. Malta kienet xi ħaġa x'inhi. Meta ġejt mill-Ingilterra, jgħid ngħid illa. Ħanajdlek kemm konna mrobbi indifferenti. Jiena ġibta minn barra jiġri dont nara l-Ingilterra, jiena kont inħobb Halloween. Kont insifer biex imur Halloween parties barra x'Malta ma kont insib xejn. Ma dan minnhom inżilt ta' tista' sena dila nagħmel wet jiena tiġna jisir tibqa' tiġina 500 lira ma biex nismur party. Ħanajdlek kemm konna innoċenti. Issa jien trabbejt l-Ingilterra però ta' Maltin li aħna ommi insistit li mmorru skola Roman Catholic. Li l-unika ħaġa niftakar minn din l-iskola li ma tkellix 6 kien hemm teacher soru tajx kemm kienet liba. Dik li niftakar, u sawatna, dik li niftakar. Imma insomma li l-istess Malta, u kien hemm teacher tajx kemm kienet taqbad miegħi x'kienet tobbot il-minto f'Ingliża, Astja. Ija mela. Imma insomma meta ġejna Malta tant jiġifieri skola Roman Catholic kien tant kien indifferenti, niftakar jien kont imur ħal ġdid. Suppost dħalt year 3 u dħalt year 2. Għax ma konx naf bil-Malti allura telefoni żena. U niftakar f'Mejju ostja, naħseb ġejna jisu f'Marzu, u f'Mejju fl-ewwel ta' Mejju ġabruna kollha fil-bitħa. U teacher qalt li għax issa tgħaddi l-Madonna minn hawn jew jgħaddu bil-Madonna. Men qed ngħidlek ta' tifel ħsibt li ħadgħaddi l-Madonna veru. Is-seri ta' ġifieri penġejta f'moħħi.
penġejta f'moħħi li ħatgħaddi l-Madonna, nara l-moħħ u xinħarġu b'din l-istatwa daqżob daqshekk. Għattillalla Madonna. Kemm kont disappuntat ostja. Jien kelli sister tal-ostja, xejn tal-Knisja kont imur meta kont żej. Ġifieri kien hemm waħda minnhom tal-ostja, sister Kandida. Hemm ħafna minnhom tal-ostja. Jien sitt xhur biss fl-aħta tal-Knisja. Kelli sister vera rajt, sister Kandida, ġifieri dik, ninżara kappell. Rajt vera. U minn kelli kella jisem pal dak ma traumatizzajiex. Għax ikun jismek Kandida. Ma dak jażu li semuma. Aħna xgoltant ħafna nies jaħsbu li aħna mhux ħanitkellem għalik għax inti għandek ċertu spiritual differenti minn tiegħi. Imma jaħsbu li nispanna għandna xi gwerra kontra l-Kristjaneżmu, jien m'għandix gwerra kontra l-Kristjaneżmu, m'għandix gwerra kontra minnu Kattoliku, jekk bniedem iħoss il-bżonn li jemmen fi Kristu jħossu aħjar, kuntent ħafna għalih, aħna kontra l-impożizzjoni jew l-isforzar tal-idejat ta' reliġjonijiet oħra għax għalija il-Kristjaneżmu huwa reliġjon oħra li jippruvaw ibidlulek il-mod kif tgħix. U bekk jien meta jiġi l-Halloween ninħaraq, nispiċċa ninħaraq, ma nix ninħaraq pal qabel, għax tijem xi ħaġa li għax ma toġobx lilek, mela mhux ngħid isma' jien ma toġobniex ħallija, le nipprova inħassar. U di bekk xi kultant nispali we come across isna għandna xi gwerra mal-Kristjaneżmu, jien anki di sas-sorijiet u l-patrijiet li għajdu u l-qassisin, jina kontra l-Knisja, jina il-Knisja fl-axħar mill-axħar hija organizzazzjoni li persuna li ħeba għatta child abuse għamluħ għaddis mill-ewwel. Papa Giovanni Paolo II, ġur pal-istituzzjoni nara dik makabra żgur, imma naf li ġo fija hemm ħafna nies qassisin u sorijiet li huma tajbin, jien meta miet missieri batit li waħda soru ma nafix fuq Facebook biex tipprova tajni u hekk, jien għandi ħbieb kbar li huma qassisin, jiġru ma jfissirx li kull ħaġa li għax forsi ma nemminx fiha hija xi ħaġa kontrija, imma ħafna drabi l-impressjoni li nagħta ilha ħafna minn nies li huma Kristjani għax jien minix bħalhom huma kontrija. Għandi ġiex teħbib qassisin ukoll. U kontra l-affarijiet xi kultant inħarsu fl-astrat lej daw in-nies sorijiet qassisin. U dawn nispanna ġifieri bin-nuqqasijiet tagħhom. L-organizzazzjoni qatt ma tista' tgħid, pereżempju meta nitkellem fuq child abuse jgħidu li mhux il-qassin li abbużaw le, l-istituzzjoni għax għattitilhom. Dik it's a collective guilt tal-Knisja kollha ukoll minn Nusrani. Imma jien naf anki inħarsu lej inti lejt is-sorijiet ta' klawsura. Naħseb tarhom bħala xi ħaġa aljena hekk xi ħaġa li you cannot relate to. Ma narhomx bħala xi ħaġa aljena, pjuttost nara nies li għal-fidi tagħhom actually they dedicated their life to their faith. Dik jiena ma naħħi xajra aljena, hija għażla ta' ħajja li jien ma nifhimiex. Ma nifhimiex, imma proset nirrispetta, però nirrispetta. Inti kont korrok kafe. U żgur. Jien kien hemm waħda ħabiba tagħna kbira kienet, konna noħroġ ma' ħabiba tagħha jien bekk nafa. U niftakar tħobb il-Guns N' Roses u tifrikja f'nofs id-dance floor u ta' niftakar persuna panna. Kemm kellna 19, 18? Xi 5 snin ilu ftaħt magażin. Tiftakar kien hemm dak il-magażin mat-Times. Alright, u kien hemm storja fuq storja ta' klawsura u qalu l-aħħar waħda li daħlet u nara l-ħabiba tiegħi men. Daħlet storja ta' klawsura. Ma ħarġitx. Ma tistax toħroġ. Mur ifhem tista' toħroġ jekk tirtira tista'. Le jekk tirtira u sakemm tkun hemm ċertu affarijiet u issamluha li tista' toħroġ għal ċertu affarijiet għax dawk qasal tabib ma kienu jħallhom joħorġu qabel fis-60s u fis-70s. Imma li bdejt ngħid imma din mhux pali istja qaset ħajja totalment differenti, I cannot understand it and I respect that. Imma respect us back u. Da, bħal meta tkun ħadd tagħmel hold up u jekk lesta l-mazz lesta l-katnat. Jekk għamlet. Ħalina ma benħitni U aħna innaw nitkellmu satej, tkellimna fuq affarijiet. Ħallu ma tantx semmini. Kell issa nagħmlu ieħor apposta. Tkellimna fuq affarijiet li jaffettwawna u tkellimna fuq x'naħsbu fuq il-Knisja, però fl-ebda ħin ma għadna isma' aħna naħsbu. Il-Kattoliċi għax l-istituzzjoni għattiet il-child abuse u kien mela tiżżar mal-Knisja. Fl-ebda ħin ma għadna hekk. Imma fuq min ma jiġbux il-Halloween għax Kristjan, xajdulek? Ħassar għax il-festa tax-xitanu. Tiċċelebrax. Dik id-differenza bejn essenzjali.
Ja, aħna jien qed nagħmel dil-podcast qed noħloq l-udjenza, għax ma nsibx l-udjenza hemmhekk, ġifieri tipo meta ġejt il-garax, kulħadd qed l-ostja mennu jsegwuni nies li. Mela, mejja fil-mija jiena darba oħra mort ħannu tal-isport saw biex nixtri running shoes għax ma basaqja ditta partikolari iktar li ssib komda. U għalli jentux li kont fuq il-podcast ta' sajn titkellem fuq paganism, għalli jena pagan, għalli veru qatt ma ħassejt li nista' nitkellem ma' xi ħadd. Għalli sibtilek għalli nissan saqsik ċerta fred, għalli jistaqsini u għamil ħabib fuq Facebook, jġviri u s-saw, jibatli għal parir u għek. Xi, nħolqot udjenza kif għettint u ħafna nies, pero kif għalli għalli jisni kont nibżanejt li jen pagan, għalli għax ma jifmux in-nies, għalli jina għarsajt il-tal-familja tijaj. Għalli għax xikluna ħaj, sadan għandu xi 30 sena dan. Naqset imma da Jena għax nibda nidej għasni. Ommi, mur isma' quddies, mur. Bis-serjetà men, non nixba nispjega l-affarijiet illum, isma'. Mhux triq tiegħi, mhux triq tiegħi. Nipprova ngħidha l-unika persona li nipprova nikkonvinċi li isma' kollu għalija bullshit, hija l-ommi, fimt nispjega tagħtix kasin, isma'. Fimt ċirret ngħidlek pereżempju tmur fuq il-monti. U tibda jidulax ibnek hekk u hekk. Alla. Inti Le, Iva, għafimni, n-nis dejjem ħajdu. Tista tagħmel l-isbaħ ħaġa fid-dinja xi wol ħassib ma ħajt fuqek. Ma minn dan, tagħmel oġġettajb ukoll jgħidulek laħażin. Però jkun xi viċin tiegħek naħseb tweġġek naqra. Le, tweġġek. Li jħoss li qed jiddisappunta naħseb id-dejjem. Għalhekk kien hemm familjari tiegħi fil-passat. Ħuti dejjem ibbekjaw f'kull ma għamilt jiġifieri jiena li dik l-importanti, xi jaħseb ħadd ieħor jista' jbuss li. Imma kien hemm nies fil-familja tiegħi li forsi ħarsu għalejja bl-ikraħ jew pereżempju meta rawni bit-tatu wara dan. Bes kien hemm kuġien partikolari għal dak ħmieġ. Xi taf jiġifieri forsi għandek u jiġifieri imma tal-ta ġewwa tħossu iktar għax tħossu stallet ġo qalbek. Le għax jiena Però mbagħad għax jiena open, ġieni niddiskuti fuq drogi u hekk li jiena nieħu drogi u hekk bħalma jaf kulħadd open għax jiena open. Għax ma rix xi ċuċ jiġi għal-Madonna għat nagħmel podcast li jtarax dak kien jieħu drogi. Ma jiena open men. Min li hu fix-xjena jieħu drogi għal ħares jiġrilu hekk għax ikollu kollaps tad-doluri men. Għax inti mbagħad l-image tiegħek ħadd titħassar imma jiena ġejt open honest mal-ewwel isma' jiena għala user nieħu ċertu drogi nipprova nagħmel awareness biex ikun hemm ħamel id-daxxi. Imma at the end of the day. In-nies dejjem ħajġġudikaw. Issa jiġri qed nipprova inkisser daw it-tabus tal-bniedem kważi. Bdil podcast issa qed nipprova ninforma nies fuq l-alien li fuq l-affarijiet li tiġru. Imma fl-istess ħin qed nipprova nkisser it-tabus men. Għax daw kollha tabus għal hawnhekk ta' ġifieri ma tmurx titkellem ma' bniedem normali fuq il-Halloween u dan jgħidlek l-istess ħaġa. Dan tinsix inti meta jkollok bniedem li huwa ir-raġel ex presidenta. Joħroġ jattakkalek Halloween kważi kull sena, x'kważi tista' kull sena u jitfaħħallixka. Tista' jiġi dan bniedem li barra li l-ġob tiegħu ġob ta' ċertu importanza x'anku għandu rwol fis-soċjetà ċivili kellhom somma naħseb ma nafx li għadu li kien importanti. Jiġi dan għandu ħafna nies jiffollowjaw, jiġu dan meta tħajtfalek il-lixka. In-nies ovvjament veru x-xitan tila u x-xitan nieżel u tista' ddum tispjegalhom li x-xitan m'għandux jaqsam xejn fiha. Issa dan kif qal Jeremy x'fiha differenti, bdiet tilbes vampir f'Halloween u li tilbes vampir fil-karnival. X'differenza tagħmel? Jew li x-xitan li huwa spiritu skont l-inżara daqshekk b'saħħtu hekk għandu bżonn li tqassam il-ħellu l-tfal biex kun jista' jpossedihom. Kont se nisa xi ħaġa oħra. Waħda mill-argumenti, u din ma kwalunkwe eżorċist argumentajta u Malta, anke ma' knisja u ma' nies li huma ferventi kattoliċi, jgħidulek għax fil-Halloween issir il-qudiesa s-sewda. Mela Halloween jispiċċa. Jekk tridu nħassru Halloween minħabba l-qudiesa s-sewda, mela nħassru jum il-ġimgħa l-kbira. Għax jekk hemm festa li fija s-satanisti kollha jiċċelebraw il-qudiesa s-sewda hija l-ġimgħa l-kbira. Il-ġimgħa l-kbira l-iktar ġurnata fis-sena li madwar id-dinja is-satanisti jiċċelebraw l-qudiesa s-sewda. Jiġifieri hemmhekk x'nagħmlu nħassru l-ġimgħa l-kbira issa għax inkoll jiċċelebraw għas-satanisti. Dik vera dik ħastja kont darba nkun ħażam jew toħroġ li minn rasi l-iktar li jiċċelebraw il-qudiesa s-sewda. Ma din ma jgħiduwiex.
Din ma jgħidux, qatt ma tisma'. Għax jiċċelebraw il-mewt ta' Kristu. Għax huma jemnux li Kristu qam il-mewt, allura għalihom huwa l-ġurnata li ċċelebraw appuntu l-mewt ta' Kristu, jiġifieri għalihom fejn Halloween orajti lejl tal-mejtin. Ma tinsiex fil-verità satanisti x'inhu ma satanisti huma nies li jemnu fir-reliġjon Kristjana. They just support the different angle. Jeżistu naħa l-oħra. Dan bħal iżomm mal-Milan u dan sinir iżomm mal-Liverpool. Ġur ma tagħmel sens li nempali li jingħatew jibdew jitfaw li jien satanist kif ġili jagħmlu. Jiena bħala pegini jgħidu għax festa xitan le. Ix-xitan huwa xi ħaġa tagħkom il-Kristjani, żommu għalikom jew ma jridix. Jien qasna taħt liema kategorija niġi. Inti ix-xitan huwa li inti minn Venus u mhux minn Mars. Mormot. Dak xi l-Mormons dawk li jagħmlu li dak għandhom xi ħaġa l-Mormons, għandhom xi ħaġa mal-ispazju. Jien fuq dawk huma ta' Tom Cruise u il-Scientologist. Dawk irid nara eżatt xi jagħmlu dawk. Le ma tkun anke l-Mormons il-Mormons mill-lider li dak kien hemm xi nsejt ismu tagħhom il-kbir li kien kellu encounter extraterrestrial. Xi ħaġa għax naf li hemm xi ħaġa. Mhux qegħdin sew daw li jemnu fl-aljeni. Kollha ħabbar ħajbda reliġjosa yani. Apparentement is-Scientologists kollha ħafna polemika fuq. Is-Scientologists hemm ħafna polemiċi. Hemm comedy King of Queens ġieli rajtuh immutali jien. King of Queens dak hemm taħdem Lea Rimini l-attriċi. U kienet Scientologist. U ħarġet. U dedikat il-komplement ta' ħajjita biex tikxifhom. Judi titkellem fuq skjavitu, fuq humiliation tal-biża, ġifieri. Rajtna affarijiet fuqhom eżempju ma jistgħux jikkomunikaw ma' nies oħra li mhumiex fis-Scientology. Imma ismani, that's not Scientology, dak anki Malta, Astja wkoll. Setet Malta li iġeldu l-aħwa. Jew il-ġenituri ma jkellmux lill-ulied. U kien hemm waħda tkellmet. Ġeħova biss. Kien hemm podcast tal-aħwa. Ma l-eżempju da totalment ġifieri mid-dinja esterna tas-Scientology. Dak ma tistax tkellmu. Imma hawn setet l-istess. U waħda minnhom hija Kattolika and it was quite public ta' Ġesu ma nafx Ġesu Salvaturi Ġesu dik li ta' ħallija jew l-ikli. Dik li l-Knisja fl-aħħar mbagħad wafqithom li jippratikaw fis-sema u baqgħu jiltaqgħu jiġifieri jkollu bullshit. Fuq se toħroġ. Ma dik kien hemm waħda li tkellmet pubblikament li kellha kanser u għax għażet u l-kimoterapi li l-omma bdew jgħidula dak frott id-dnub, di għax ma tiġix hemm u hekk, u rridu wafquhom li tol kimoterapi, u għandu kun omma mardet ukoll l-istess, ma rridux tħallu tagħmilx kimoterapi, li spiċċat l-omm torturata ħabba binta jew bina għax ma kienux tal-istess fidi. Ismani, għaw pereżempju neokotokomunali, you are frowned upon jekk inti għandek it-tfal tiegħek ma jattendux l-istess ċeremonji. Jien darba kont nitkellem ma' waħda l-isptar u bdiet tirrakkontali kif meta bdiet toħroġ ma' boyfriend li ma kienx neokotokomunali kellha problemi kbar. Għax daw jitrabbew f'komunità li jkunu minn mindu jkunu tfal f'din l-istess komunità l-istess nies. U mistenni li jiżżewġu xi ħadd fl-istess komunità. Għandu kun għall-qudiesa fiċ-ċentri tagħhom jasmaw. Mela. Jiġi l-qassis. U inti immaġina trabbejt għandek jien naf 18 sena fl-istess komunità. Tiltaqa' ma' xi ħadd barra minn dik il-komunità, tifissa fuqha, l-ewwel waħda li kollok dejjem tifissa fuqha fil-bidu. U tajt isma' jiena ħanibda noħroġ ma' dik. U l-komunità jiġifieri l-ħbieb li kellek kollha jabbandonaw kif? Astja. Għax ma tbax tiġisek traditur, hemm ħafna reliġjonijiet jagħmlu għadik. Qed nara fuq il-Scientology. It's psychological, Jivri da di ta' Ġesu fil-proxmi jew xil-ostja huma jaktar kienu jagħmlu l-videos. Dik estrema ħafna dik l-tfal tal-biża tal-biża. Jitkellmu jisom tfal. U meta u jekk toħroġ minna għax għandu jkun l-ewwel darba li ħarġet fil-beraħ u Malta. Fuq xara banki neddi. Xi ħadd ħareġ minna u kif ġabulu ħajtum ferm. Jidir li waħda Rogers kun jom, amma jekk mhux hekk nikkorreġu ruħi. Ma nafx però niftakar li kienet qalet minn xi xaddiet wara li ħarġet. Jom xi xaġa ma kienx mara jew raġel. Mara kienet. Mara kienet magħrufx. U niftakar li ħajjiet għanfern. U l-istess iċ-ċeħova jekk toħroġ minnhom. Ejja, naf. Għalwa fil-podcast hawnhekk jiena sirt naf manċat ieħor jiġri min xiex jgħaddu ma jista' toħroġ. It's a power structure, it's all about power. Jekk tiġi bżonn id-dem,
Ma tistax tieħu, Dik illegali ġiet. Dik kien hemm każ Landmark case fl-80s jidirli u ġiet għax dawk kienu jekk inti jkollok it-tfal minor ma kinux tuhom dem meħalhom mutu. Ankuma. U dik kien huma naħseb inti għandek għażla ma tux dem, inti għandek għażla li tirrifjuta trattament. Imma dik nażel jiena personali. Imma huma kienu jagħmlu l-għażla t-tfal, kien hemm xi minor għandhom miet minn ix-xert u kien hemm każ skandlu ġifieri. Isma' Malta kellna każ għax aħna xi kultant. Le jiena naf każ partikolari. Malta kellna każ. Fejn hu daqs kienu b'saħħtu r-raġel għax irrifjuta. Malta kellna każ. 90 sa. Dak kien hemm każ Malta. Fil-bidu bdejt nara fuq il-BBC jien. Konna għandna ferħanin bil-kejbil dak iż-żmien. U bdew jgħidu twildet tarbija conjoined twins. La qabel kienu jsejħulhom Siamese twins. Imma mhux politically correct. Issa xorta ta' fakit, mhux tagħmel. U daw bdew jgħidu hemm problema għax it-tobbet jgħidu jekk mhux ħanifirduhom ħajmutu tnejn u jekk nifirduhom ħatgħix waħda. U bdew jgħidu li l-ġenituri għax huma kattoliċi qed jirrifjutaw li jagħmlu l-operazzjoni. U nqala panik u l-Knisja daħlet lil qorti bla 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 u baddew jgħidu isma' kulħadd id-dinja bdiet titkellem fuq għadi għax it's a moral question. Iż-żob ġifri għal-reliġjon tħallihom mutu tnejn flok issalva waħda. U baddew jgħidu from an island, a small island. U ħadd mu jinduna. U kulħadd beda jsemmi li Griegi u hekk fil-fatt kienu Għawċin. U aħna kellna każ fil-qrati Ingliżi li l-qorti Ingliża injorat ix-xewqat tal-ġenituri u ordnat li trid issir l-operazzjoni bil-fors. U l-operazzjoni saret, mietet waħda minnhom għax ma kienx kapax għax u l-oħra salvat. U għada ħajja sal-lum. U qed tistudja u hekk, imma li kien ġara dak iż-żmien kien u għaw tal-mistħija, li l-ġurnalisti kollha Maltin, il-medja kollha Maltija, l-Knisja Maltija kollha bdew jibbekkjaw id-deċiżjoni tal-ġenituri li ma joperawx u jmutu tnejn dik il-makabrità. U jmutu tnejn, kienu jmutu tnejn. Mbagħad wara dil-gwerra kollha l-ġurnalisti jaqbżu għal-Maltin, il-medja tad-dinja kollha kienet kontra il-ġenituri għax bdew jgħidu isma' x'sens tagħmel li jmutu tnejn ħabba. X'inhu mbagħad għamlu l-operazzjoni, salvat, eċetera, eċetera. Marru l-ġurnalisti Maltin jintervistaw lill-ġenituri u rrifjutaw li jtuhom intervista għax kienu bijaw l-istorja exclusive lis-Sun jidherli. U daqshekk besqu l-kulħadd u ħadu l-flus mant is-Sun. U sal-lum is-Sun darba kultant iġibu l-istorja fuqhom li rrid ngħidlek għax elaborajt wis. Li anke Malta xi kultant nitkellmu fuq dawn l-affarijiet is-settet u hekk. Kattoliċi Malta, la tal-Ġehova, la kattoliċi. Kienu lesti iħallu imutu tnejn biex ma jsalvawx waħda għax kienu jemnu li mhux lesti joqtlu l-wa. U l-Knisja ibbekjathom, għall-osti abbekjathom il-Knisja Maltija. Għafdejdu dik kwistjoni ta' fidi, kwistjoni ta' prinċipju. L-istess pal-abortu, ġveri, inti xajdu l-Halloween ma' kabrita. Ismani, huma fil-verità, ħafna minnhom jgħidulek f'każ ta' ħajja jew mewt insalvalhom. Bullshit, mhux veru. Għax il-aħħar emenda fil-liġi kienu kontri għal-Kattoliċi. Ġveri, sakemm ġiddik, il-liġi Maltija kienet tgħidlek. Jekk tabib jiġi l-om ħatmut u jittermina tqala biex jisalva l-om, kellu ċans jaħel 4 snin ħabs. Ostja. Mela, mbagħad kienu dik kienet li xju tal-emenda legali. Mela, u toħodlu l-liċenzja 4 snin ħabs. U mbagħad bdew jgħidu imma qatt ma ġrat, ejwa it-tabba kienu jiġu jtnejku jagħmlu xorta. Mhux hekk. Imma kienu jkunu qed jissugraw il-karriera tagħhom. Mela, għax kienu jgħidu ma qatt ma ġrat, wieħed irid ikollok xi missier darba tiġri mhux li jfittex lit-tabib għax jgħidina ma rridx li jittermina tqala. Ara x'kien ikollok reperkussjoni fuq it-tabib. Ġur anke meta jgħidu aħna favur il-ħajja, bullshit. Mhux veru. Ikun hemm ġieli ma pereżempju ara fir-realtà l-ewwel 8 weeks għandek ikun jew kemm tkun ġess xi ħaġa kif naqbad ngħidlek. Insa l-argument fuq l-abort. Issa għax dik hemmhekk għandek il-kwestjoni. Ejwa, u late term u early term, imma il-kunċettu li fil-waqt li kull ħaġa ma jaqblux ma jgħidu ma kabri ta' mewt, eċetera, eċetera. Meta tara r-reliġjon fil-qofol tagħha, tissapportihom. Għandhom faxxinu bil-mewt. Għandhom faxxinu. Għandhom faxxinu bil-mewt.
Iġveri, aħna, ejja ngħidu kollox, u bit-batija. Iġveri, jiena affaxxinat bil-mewt l-istess, kif spjegajt. Mhux hekk, eżatt. Ma m'inhiex affaxxinat bit-batija. Mhux hekk. Jien nobot it-batija. Imma persuna bħal Mother Teresa, pereżempju, li kienet tħalli tiġbor lin-nies mit-toroq, titfaħħom ġo sptar. Mandra, u ma tihomx painkillers. Mela. U tħallihom imma bniedem Dik oħra. qed imut b'kanser min jaf xi ġieħ u ma tix painkillers għax tajt l-ġieħ irresqek viċinalla. Daw fatti ta' però meta mardet mar ġew l-aħjar star. Mela. Ġo Londra. Jew Giovanni Paolo II li jagħmluh qaddis dak il-Maħmud Kurnut għax dak nobodu jien. Għax dak jkollok bniedem li jaħbi lil min qed jabbuża li tfalu jħallhom jabbużaw. Jien tfalu annimali men. Ostja, ma nistax naċċetta dik id-dibattija fuq l-innoċenti. Daka meta marat. Bekk ubba tagħmluh qisu qaddis. Għax ma rridx jirriżenja minn papa u baqa' jibati u jibaqa' papa u hekk. Il-glorifikazzjoni ta' dbatija. U jiena għalija issek tittemmen hekk, immen għalija dak il-makabrita. Mhux li tikkarvja pumpkin u tiġi tagħmel party u tixrob u tisfen u tara l-horror film. Jekk tara Bla sens. ħanibdew hekk tara l-oriġini. Għax tkellimna jiena u Ja, żgur. Bla sens tbati. Mhux hekk jekk tara l-oriġini tal-festa minna nnifisha. Hija intanti qed tiċċelebra l-ħajja x'inti tirringrazzja tal-harvest u qed tipprepara ruħek għal sena ġdida, jiġri for a new chapter in your life. Imma li huma kollox ibeżżawk bil-mewt u nsemmet il-Giovanni Paolo II dak tal-tfal waħda minnhom. Il-diskriminazzjoni kontra l-gejs. Illalla. Kruċjati sħaħa għamel kontra l-gejs u għaliex ħafna jiena naf nies li huma gejs ma kienux imorru l-Knisja minħabba fekk. Jien naf gejs li huma ħadnu il-fida nisranija. Ma kienu għax il-kruċjati sħaħa għamel kontrihom. Kien iġibhom jisom għandhom xi ħaġa ħażina, mela dan m'hemm xejn ħażin, jiena nħobb mara u dak iħobb raġel. X'in id-differenza? It's an attraction hu. Jiena mhux xejn iktar. Jiena favur l-abort għax il-mara il-ġisem tagħha. Jiena wkoll. Jiena għandi naqra xettiċiżmu fuq late term. Fuq late term wkoll dik naqata problema. Dik għandi naqra. Jiena nemmel li jrid tkun hawn diskussjoni serja fil-persuna spera tkun serja mhux bħal tad-divorzju. Pero m'għandix problema, Però mbagħad nintax jiena waħda mill-affarijiet favur l-abort hija ħaġa li at the end of the day jiena raġel. Ora proset. Jiena nista' nieħu deċiżjoni għal mara xi qatt ġej bżonnu. Mhux hekk. Is-sorra taf tgħid lill-missier ikollu problemi biha ma jiena bħala raġel. Kif nista' nieħu deċiżjoni għal mara? Ma tistax, men. Ġisem tal-mara u tieħu deċiżjoni. U tara l-ipokrizija. Meta kien hemm dibattitu tal-abort, kien hemm dawk it-tobba li ffirmaw li huma kontra l-abort. Eżatt. Kellimna ħabib tiegħu ħarġet fil-medja u naf daħ bajnejja magħluqa u beda jgħidli dak kellu l-mara tqila u kellha komplikazzjonijiet serji ġifieri t-tarbija kien ħadd titwieled mingħajr moħħ. Ġifieri tagħmel a few hours of excruciating pain u tmut. U daħa deċiżjoni li t-tabib qallu isma' tista' tmur l-Ingilterra jew l-Irlanda ma nafx fejn, qallu jagħmlu lek hemm nibatek jien bla bla bla. U talbu pereżempju ma nafx is-somma 10,000 pereżempju. U da marant daw il-Women for Choice u rranġawla u marret l-istess klinika b'ħafna inqas flus. Hostja. It-tabib kien wet minn dawk li firma li ma jemmen fl-abort. Hostja. Kien wet minnhom hostja għalli daku. Juri hemm element anki ta' ipokrisija u ċertu argumenti. U l-istess fuq il-mibeda li kull minnu differenti. F'dan il-każ Halloween. L-outcast dejjem hekk kienu fil-verità. L-eutanazja tkellimt ma' Ross. Lejn dik 100% naqbel favorija. Jien l-eutanazja naqbel 100%, però jrid tkun hemm rigid guidelines għax l-unku biża li għandi li jkun hemm minnu vulnerabbli u jiġi konvinti għamil l-eutanazja. Dik beżżani nara. Mil-bqija jekk tkun of sound mind l-lustja jien l-ewwel. Ovvja 100%. Imma jien nibża li jkun hemm min xi anzja u daħħalli li f'moħħi Peppi dal-ħsieb ta' għax Peppi ħabib kbir tiegħi imma daħħalli da ħsieb biex kontra l-eutanazja.
Għalli mela tajjeb, għalli jkun hemm xi ġenitur, xieħ u tfal jibdew jgħidu sinti mhux qed tibati waħdek mhux qiegħed tagħmel l-eutanasja. U daħħalli dubju. Imma jien naħseb fil-verità, pereżempju, li Switzerland daħlu għassa, daħlet għamlu lek kamra tidħol ġo fiha u tmut bil-mod ġo fiha. Jien mhux il-mewt, jien l-importanti li tkun of sound mind li tkun deċiżjoni sura. Però rajt ir-regolamenti eżatt kif huma u it's not as easy as that. Jiġri għax kulħadd bedilu Switzerland daħlita. Jekk tara r-regolamenti kif huma hemm ħafna rigid rules, jiġi dan mhux għax hemm anzjani tibati u tfalet jgħidulek le, inti jkun jafu pereżempju li ħatmut, jafu li ħatmut ħatgħaddi mill-kalvarju kollu, xi dan ikollok xi bord ta' professuri u jgħidu isma' dan. Jien sakemm l-għażla tkun verament tal-individu. Pereżempju waħda mill-affarijiet li ma jtukx eutanasja, xi dan pajjiż li għaddija, li jekk huma jemnu li inti m'intix mental stable, ma jtuwilekx. Ħanajdlek, jien għandi. Xi huma jrid tkun ċert li inti kapaċi deċiżjoni. Jien ma rridx pereżempju jekk nimrat nispiċċa ġo ta' sodda. Imma hemmhekk iwa, hemmhekk ħajkollok l-għażla. Hemmhekk ikollok l-għażla. Jiena ħanajdlek, jien għandi toqba f'ruħi u tgħidli mmudi ħassemmi. ċuċċata ta' jien kelli kelba men. U kella marda ħadd ma seta' jsib x'inhi il-marda Malta mbagħad sabu x'kienet. Cushing's disease. Imma very hard to diagnose. U kien tani pillu li ma nafx kemm infaqt flus biex nikkuradi l-kelba. Imma kienet bdiet inkollu tagħmel pipi, raqgħet ħafna. Tibda tara tħares fil-vojt il-ħin kollu? Ħadd deċiżjoni qed ħaniprova nsalva men, di ġbarta mit-triq. Di għażlitni, di kienet torqod li wara l-bieb men. Kif kont imur nixtri kienet timxi warajja tistennini barra l-ħanut tiġilu u daħħalta d-dar u baġġew. U kont iffissat fuqha. U bdejt inti għaddi l-kura jien wara li tajta ġiex pilloli expensive, kien issibt fil-għaxija men. Intefat li tħares lej il-ħajt. Eżatt, tħares fix-xej. Ek fix-xej u tfajla għandna problemi men. U mort immissa ostja u ħatfitni men. Istja. U ma staj, u mbagħad him minnhom tajja tajta ma tawġieħ u biża. U stirat li hekk u ġiet isa paralizzata men. U dak iż-żmien ma kienx hemm da li tmur bil-lejl. U bqajt sal-5 ta' filgħodu. Feta wieħed biss fadal l-isptar magħluq ta' taqali. Kien hemm wieħed vet San Ġwan, ma nafx jismu, u ċempitlu, kienu xi għalli jien fis-sitta nkun hemm. Għalli però, għalli tal-li ħaninqal għalik, għalli għandek 8 lira Maltin tal-li qlajt. U mort jien dil-kelba stirata hekk jisħattejta u ħadd għandha l-vet sakemm waslet mititli fil-karozza. Tant kont destroyed li l-vet għalli jtlu kemm għalli xej għalli ħanoħsibha jien għalli mur suq bil-mod. U dispjaċir li għandi li I didn't put her down u fuq kelb daħseb wara fuq persuna men. Jekk persuna ma jridx jibati, għandu jkollu l-għażla li ma jbatix. Jien kieku sajt irreġġa l-arroġġ lura, I had put kont irraqqada. Kelli nieħu deċiżjoni. Imma ostja Madonna li jiġi bniedem. U ngħidulu, le ta' inti trid tibqa' dbati għalfej. Għax jiena Kattoliku u nemmen fil-valur tal-ħajja. Allura trid tibqa' dbatijiet. Eżatt. Taw hekk jirraġunaw. Ħala tmurx inti tagħmilx eutanasja joqgħod bati. Jiena ma xtaqx. L-ostja. Il-problema jek tgħidhom li huma estremi jgħidulek mhux veru. Imma li huma jridu jiddettaw jiena xirrid nagħmel b'ħajti u b'ġismi. Hemmhekk li nħaraq. Issa ninħaraq qiegħed. Anke mhux ovvja. Jiena l-kelbu ma xtaqx irraqada u xtaqt ingawdej tagħna oħra ma. Aħseb u wara. Kifet. Issa ma ddejx minna għax jien missieri bid blostja Covid u jien waħda mill-aktar affarijiet li kisritni f'ħajt li qastajt kun ħdejh fi żmien il-Covid. Ma nafx batix. M'għandix idea. Imma jien xi kultant ngħid immaġna kieku missieri kien muġu ħafna men. U beda jgħid li isma' nixtieq immut. Xi ġifieri jiġi alla raġeb li beż dublet ta' xi jgħid li qassis u jgħid li ma tistax tagħmilha. U ħanajdlek men, niġi nitnejjek ta' kieku niġi f'tis sitwazzjoni hekk, nissogra l-ħabs I don't give a fuck. Għal xi ħadd li nħobb, jista' mhux jiġi l-Papa. U meta nara di l-insensittività li għajdulek inti għax aħna nemnu hekk, inti tagħmel hekk,
Ma niflaħiex, bil-rispett kollu. Ma U daw li ħaruni l-affarijiet fuq reliġjon. Mhux minnu reliġjon. Fada mhux ir-reliġjon, l-istituzzjoni mhux ir-reliġjon. Ir-reliġjon ma tgħidlek xejn fil-verità. Fil-Parlament ħadd ma taqajjem għandi tal-awtonomija. Mhux ovvja. Għax ma jafux vote winner jew le. Ma li jirrealizzaw li tista' tkun vote winner, probably jibdew jiddiskutuha. Qabel l-eutanazja b'suġġett iktar jaħraq li għadu jrid jiġi diskuss. Nitkellem neħlew l-abort. U l-abort ħaj. Per eżempju, fuq l-abort, għax bdejna ngħidu li l-Knisja naqsem mill-influenza tnaqqas u naqbel miegħek taġi rek tara kif konna 30 sena ilu. Jaħan ngħid xi ħaġa jien naf politikanti, mela. Aħna qabel elezzjoni 2017 il-pajjiż ħad deċiżjoni li jien kont favorija dak iż-żmien li biex il-mara tkun rappreżentata aktar fil-Parlament neħħejna l-kwota. Biex ikonna ċertu, jien naħseb pala kickstart kienet ideja tajba. Imma ma ħadmitx ta'? Le, ma ħadmitx xejn. Imma dik xi darba ndiskutuha le ma ħadmitx. Għax jien ma nistax nifhem kif bil-kwota jitla xi ħadd li kien ġa fil-Parlament u ma tmatelax. Dik ma kellix bżonn. Mhux dik, kien hemm każ ieħor fejn kien hemm kandidata suppost marret għal by-election ma marritx għal by-election għax kienet taflaħ titla bil-kwota biex xaħti ieħor jitla bil-by-election. Mela, imma lilin minn daw l-affarijiet. Jien kont nemmen li hemm bżonn xi ħaġa biex aħna il-Parlament jibda jkun rappreżentattiv. Issa kienx jien kont nemmen li għandu tkun xi temporanja. Imma lilin minn daw l-affarijiet kollha, mela l-pajjiż ħa deċiżjoni li fil-Parlament indaħlu aktar nisa. Hija tajba, hemmhekk hija tajba. Ħalli l-Parlament aktar jista' jirrappreżenta. U n-nisa jkollhom nisa jirrappreżentawhom. Li jif mara tifhem aktar mara minn xi raġel ta' 70 sena. Alla li qiegħed fil-Parlament għax tabib u jqgħod idur in-nies probabbli. Allura bdejna ngħid iwa idea tajba li konna sa fil-Parlament. Iwa ħanina Madonna minn daw in-nisa kollha. M'hemmx waħda li tajt li jifavur l-għażla tal-mara. Kemm min tkun bla sinsla ostja? Sandra biss bil-bajt. Edin hemm, imma mhux qiegħda fil-Parlament. Għax il-vota ħadmet kontri għal Sandra. Għax Sandra ġabet voti aktar minn nisa li tilgħu fil-Parlament, imma ma ħarġix mod mill-partit il-kbar, għax il-partit ikbar fejn jridu jiftehmu. Ma telgħet, imma insomma apparti dik kerħila issa. Li inti minn dawk in-nisa kollha li telgħu hemm għax hemm minna fin-nisa, m'hemmx waħda li għandha l-cookies waħda hemm. Ħansemmija ta' insomma ħjarli, għax ma tmux għax jibżaw ta' li semmihom ma insomma. U ma jitkellmux fuq id-dritt tal-mara li tagħżel, ma x'il-lostja qegħdin hemm tagħmlu men bil-kwota. Jekk ma tix titkellem ma' dritt tan-nies dabba rasek le mhux postok fil-Parlament għax inti tlajt mhux għax riduk in-nies għax tlajt bil-kwota. Eżatt. Xaffar, u tkellimhom, jien inkellem ħafna politikanti. Iwa ma titkellmu mi jgħidu li favur. Mbagħad jintervistawhom jqogħdu jduru mal-lewża u jgħidu x'di deċiżjoni tal-poplu bla bla. Ej! U fuq il-poplu ħataqa. Ħanina ma naqbel qatt li taqa' fuq il-poplu. Imma hemm ħataqa. Ma naqbel qatt li tiġi imposta fuqna għax it's a human right. Tiġi imposta fuqna. Jalla. Imma jien jiġifieri. Ma jien ma nemmix il-Parlament Malta. Mela jien Jeremy, mela nagħmlu referendum fuq l-għażla ta' Mara George Dala jewle. Jien Jeremy raġel ta' 50 sena. Mhux hekk. Li qatt ma nista' nkun tqil, imma mhux tqib tarbija. Imma tqil. Sewa. Jien niġi nażel. Daqs dik il-mara ta' 19 sena għandi sej fuq għajin. Li għandha tqala ħanesaġra apposta, għax de u ma jgħidu n-mudim do l-eżempju tużaw, ma qatt ma ġibtuna fuq, li ġiet soprata. Eżatt. Minn missiera. Eżatt. Ħalli nkompli nesaġra li affarijiet li ġraw. Mhux ta' komuni iktar mill-naħa. Mela, u jien ħanażel għalija dik għaxina kontra l-abort għax jien naqbes għat-tarbija. Ma taqqas daw, tant huma ġdur, li jaqqas ġdur l-ewwel ġekolenter ġidra għire. Li mnallat li jintara. Ġividaw laqqas jirrealizzaw li anki liġi kif qiegħda llum ta' kontra l-abort tagħmel differenza kbira bejn fetu u tarbija. Għax mara li tagħmel abort teħel sa 4 sin ħabs. Jekk jien noqtol lilek għandi sa omri l-ħabs, mela liġi stess li huma favorija li tikkriminalizza l-abort ukoll tagħmel differenza bejn fetu u fucking tarbija. Għax il-dottor tarbija infanticide, mhux abort. Ħanina Madonna u noqogħdu niġru bil-babies tal-plastik u nagħtu fuq wiċċna. Ħanina Madonna kemm żammitna l-ura. Jiena naħseb li jiena għalija saqqalla li kemm morna of course. Veru, veru. Nasar konna nagħmlu ieħor fuq Halloween veru.
Ma x'namlu l-aħwa, nżarmaw. Nżarmaw għax ġajt għadu mara xogħol u mhux vera. Jien passoltu, grazzi sieħbi, inti. Grazzi x'nu faħrek ta' għax noqgħod narak teħmaru hekk. Hemm inti qed tagħti opportunità li ħafna nies. U mhux jien għax jien kont ili nitkellem, imma ħafna nies li ma konniex nisimgħu lejhom. Mhux hekk. U jitkellmu fuq suġġetti li ma konniex nisimgħu fuq television, issiva. Issa jagħmlu programm fuq il-paranormali, fuq l-aliens u hekk fil-mainstream media. Però anke hemmhekk toħroġ l-ignoranza, pereżempju għaliex programm semmew Pentagramma. Għaliex ma semmewx salib jew qamar bl-istinna. Għax il-pentagramm hija simbolu reliġjuż qawwi. Mek tasal minnu qasam Le xejn approvajt nara l-ewwel ftit u xejn. Min ta' x'naf li tagħmel podcast mhux faċli. U naf l-impenn, u naf l-ħessil, u naf li jajru, u naf li jkun hemm jajru. Kim mitla tal-paranormal. Imma inti għamil biċċa xogħol. Ejwa le, podcast tiegħu għal-podcast tal-ġew. U taqtax qalbek, mena x'astja. U nagħtu leħen il-kulħadd. Jien nitkellem ma' pereżempju mhux ma' kull guest li jkollok naqbel, imma li qed jitkellem. Mhux hekk. U nisma' xi ġdida. Dik waħda u anke s-suġġetti li qegħdin naqblu jiġifieri kemm jiena kemm intu tistejt il-mistiedna. Pereżempju jiena wieħed mill-iktar podcast li oġobnu għed nisalhom jisimgħuha tal-aħwa Bonello. Dawk l-aħwa tal-aħwa. Għandna ma smajtux. Isma' minni. Dak għandna ma smajtux li bdew jedduhom smajt kif. Jiena dak għalija naħseb mill-isbaħ podcast li kien hawn. Iktar dan hawn fuq il-metal Malta. Meta trid. Għax l-istjan metal vera. Ja trid. Mawx daqshekk exposure għalih men. Kemm ilhom li għal-qottarzna? Dwar staqhom il-montagna. Hemm storja xi tajt fuq il-metal, żgur li. Ġieli ismani, jien niftakarhom jgħidu qatt ma ġrat li tkun bil-ġins imqatta bil-belt u jiġi l-pulizija ta'. Ostja. Jgħidlek ma stax il-besek. Però li niftakaru tal-mustaċċi kbar. Li meta kelli xahar twil jien ma kienx kun hemm roadblock li ma nibilgħux. Le dik dejjem hu. Jiġifieri konna ta' tormentati. Kif qed l-ewwel li kont tkun impeżib tkun miexi b't-shirt dak iż-żmien tal-Black Sabbath tal-Iron Maiden tal-Metallica. Dak iż-żmien meta konna żgħar ma nantx kont issib. Niftakar meta ġib l-ewwel tanna Pandet toħriġ bih. Hid lost jan nies kemm dew iroddu slala u jħarsu bil-Capri 666 BZB 666. Kelli flok tal-Slayer b'salli bil-maqlub fuq dar kontraw. Tal-Slayer dejjem ħardu tal-Slayer dejjem kienu. L-Slayer bobbu. Biżabbu ġetneħu birra fil-kazin faċċata ħares il-knisja u nara sali bil-kontra. Ta' San Pietro. Inti timmaġina fin-90s. Inġib band, kif ġibna s-sirowċib titilu, semmejtom inti l-ewwel, għaxa kellna l-Malta Death Festival. L-Impaled Nazzarin. Immaġina ġib band jisima Impaled Nazzarin. Għana l-għdew tista' tmara xogħol. Jien niftakar fin-95 meta ġew il-Black Sabbath Malta, l-Orfeum il-Gżira, kien hawn skandlu nazzjonali. Issa l-Black Sabbath kienu ilhom li ma jkunu skandlu. Black Sabbath huma kattoliċi men, kristjani. Inti rajta l-istorja, inti rajtu l-ktib Mozi? F'ġurnata men. F'ġurnata. Ktib, isma' raw. L-ewwel nies ma tiqafx titħak, mill-ewwel pejsa ħar pejsa. Ħaġeb men. Jiena battu qatt ma qrajt. Prince of Darkness, what a beautiful person. U waħda jgħid darba kienu l-Amerika jiġifieri. U kien dak iż-żmien li l-Black Sabbath kienu mill-dika xumma satanisti u hekk u marru xi grupp satanisti fil-lokanda u bix-xemat għallhom x'intom tagħmlu, għallu aħna ġejna, għallhom isma' għallhom you're totally out of the way. L-imbagħad is-satanisti stess bdew jaħdu kontrihom. Ostja. Ta' Happy Birthday. Kienu xeba sataniċi bix-xema marru Black Sabbath nefħuhomlhom bdew kantu Happy Birthday. Le tal-ħaġ. Imma Malta fin-1995 u dim l-Orfeum kien hemm gruppi ta' Kristjani biex jgħidulna biex ma nitlux. Dak tal-farfetti lejja da tajba wkoll. Imma dik żball hekk. Dik żball, dak ħasbu softoj. Ħasbu softoj. U dik tien tal-Orfeum ħaġa waħda qatt ma nisa. Barra li bdejt nibżal il-gallerja ħataqa' fuqna tiftakar. Kont qudiem netta u kalkulajt qed iktaqa' ma tix fuqi. Le, imma l-biża ta' kulħadd kienet laħat għall-gallerija fuqna. Immaġina ma li ħriġna mill-Orfeum, is-sitt ma nafx għandik xi idea fejn l-Orfeum il-Gżira, sa xatt kull ma tara it-triq kollha ħadra. Baħar iswed. Baħar aħdar. Tal-fliexken tal-birra. Timxi fuq il-fliexken, għad jaqfu il-fliexken. Imma l-isbaħ baħar iswed. Mhux dik. Meta ġew l-Iron Maiden hawn Malta l-ewwel darba kien sar ġok labbawdex. Thunder.
Dik trauma jina. Biex tħallna. Alla konna hija pespus, intafu naħseb. Viola, ma jistax jieħu nifs maqbut, ma jistax jiċċala. Dik ma metux in-nies miraq. Dik qatt ma nista biex tlajna għalija konna morna ġol ġanker ta' San Ġwan. Xejna biċċa trajn f'5 lira Maltin dak iż-żmien. Number plate Flight 666 u somma u tilejn għand il-trajf ma kif telata l-melli tlajna fuq il-vapur bija u tilejn sa' Thunder b'di-trajf u tħallnax, kienet first come first served, sandik xbiljetti u le. Kien hemm ħaxja. Le, kien hemm ħaxja kbira. Dik kienu, il-Thunder kien, dak kellu fuq. U kienu ħajftu fuq ġurnata qabel ma tawhomx permess biex jiftu fuq. U flok ikkanċellaw konċert. Qalu min jidħol ġurin niftakar. Kulħadd raġel bid-daqna għax biex jeliminaw in-nisiet lu bdew saqsuhom għall-ID card. U ħafna nies ma ġabux l-ID card. U kien hemm wieħed beda qed naraħ li l-pulizija beda jgħidlu daqna sa beda jgħidlu għal-Madonna di taħseb kibrit li terbatax. Niftakar U ma timmaġina l-vapur baħar iswed. U ma tatlajna dex konnem qoddim it-Thunder, allura bdejna spiċċaw il-Maltin ġejlu jrimmeġilem lawċin. Ġebent famuża mill-Ingilterra. Jiġifieri il-marketing kien sar totalment differenti. Imma mbagħad jien kont tmillak li tħallna jiġifieri bħalek. Imma qed ngħidlek l-attakki li kien hemm ukoll il kurja ta' għawdex ma kienitx kuntenta. Jien niftakar ħanqbiżlek fuq xejn oħra tal-parties. Is-sin. Mhux is-sin. Dak jiena kont parti mill-kru tal-Exit. Nal-qobdejjes. Kien dak iż-żmien li konna nagħmlu l-parties fi żmien l-Easter għawdex. Konna bukjena l-Dave Clark dak iż-żmien kien sejġi l-ewwel darba u Malta l-Exit biżaru kien l-Exit promotion żgur mela Alla u kien hemm ħafna Love Sex il-Love Group. U konna ħanġibu l-Dave Clark f'ħamis ix-xirka. Ħassruna l-permess ġimgħa qabel. Ismani, u naqtaw bdi. Fil-ġimgħa l-kbira Malta, fi żmienna. Ma kien hawn xejn x'tagħmel. Xejn, bil-television ħlif marċi funebri, radio marċi funebri. La television hemm Jesus of Nazareth. Hemm Jesus of Nazareth. Għax il-film kien joġobna. Ma dejjem speċjali sess. Mhux hekk. U Rajko Vadis u The Rock. U The Rock u Ten restaurants ma jiftaħx wieħed, għas is-sinema ma jiftaħ, night club xejn. Astja. Jien niftakar l-ewwel bniedem li beda jiftaħ kien il-Footloose. U għala paroli wkoll. Jiena. U kien jiftaħ wara l-xorta bil-lejl. Xejn immaġina men, ikollok naf 12-13 sena. Memx tagħmel Alla. Il-proċessjoni. Jien kont mort buġibba. Li xi ħaġa maħrabra minna n-nifis. Noħroġ hekk kont għandina żgħir hekk mort buġibba kien sib restorant xorta miftuħin. Vojt kien, ma kienx in-nies. Mortu għetlu. Minti fil-meta kien kemm għandek spensajja. 37. Aħna din ngħidu 10 snin kbar minna. Ma xorta kien vojt ir-restorant. Aħna ma kienx jiftaħ. Aħna ma kienx jiftaħ. Buġibba maġra kollok it-turisti għaw Malta ma għandhomx fejn fil-lukanda bil-fors. Kont mort buġibba konti jgħetem. Insomma rajtħalut miftuħ għet pala u għek mela. U tħalt insomma Maltin kienu u bdejt nara l-menju għettala filit u baqt ħares lejja filit. Skur, skandlu. Għet l-skur, imbidlet id-dinja mux bizzajiet. Nalu għaw seħbi għalika xin nistan ibqa sal-lejla. Happy Halloween. Happy Halloween. Happy Halloween, jgħol Kemm hija ekosistema. Happy Halloween mill-qalb. Mill-li ċelebra, ħudu pjaċir u tatux kas il-Prophets of Doom and Gloom. Daw l-istess nies li kienu jgħidu l-ek jek iġġerriħ ta' ma ġiviri. Eżat, jow jittalek il-suf midek. Mela, nirgrazzja l-sponsors tagħna l-Trio Automotors, jessibhom Victory Street Har Army, l-Tashmum Caterers, l-patrickprince.com u grazzi u għall-imis.